Nispjegalkom ukoll daqsxejn il-forma tal-għada jekk aħna nippruvaw nagħmluha kemm jista' jkun oġġettiv attrattiva għal l-isport. Mela, ma tadillaqha kif ħaġa dak il-proġett li konna minna lura fl-aħħar ta' 2024-2025 konna minna sensiela ta' intervisti ma' nies li huma esperti fis-settur tal-agrikoltura f'Malta. Tal-agrikoltura f'Malta qed ngħidu naħħala imma kemm esperti akademiċi. L-esperti akademiċi huma Prof. David Mifsud u Simon Borg li hemm l-Università u hemm riċerka man-naħal u n-naħal huma Joseph Calleja tenu għax ma tafx huwa wkoll naħal, Jorge Spiteri, għajna ma' Jorge waqt il-kors tal-trobbija ta' Rasel li għandna nagħmlu bħala fondazzjoni, Michael Muscat u Arnold Greg. Tajjeb, ġifieri ħankun qed nisimgħu daqsxejn min-naħa tagħhom. U mbagħad naraw naqra għax naħsbu min-naħa tagħna anke jkun hemm daqsxejn diskussjoni, tajjeb, hemm xi temi u l-ewwel waħda fil-fatt hija rabta ta' Malta għandna Maltija. Jew ħanisimgħu minn għandhom. U mbagħad we go over it tajjeb u anke forsi jkun hemm xi mistoqsijiet u nkun nistgħu nifhmu daqsxejn ta' fuq. Tajjeb. Malta kienet msemmija Merida fi-żmien antik. Merida bil-Grik tfisser għasel. Ġifieri Meli għasel. Ġifieri Malta sa mill-iktar żmien il-bord li nafu dokumentazzjoni fuq Malta kellu rabta qawwija fil-viċin. Ma naħseb, u naħseb li jagħmlu relazzjoni vera viċin ta' Malta bħala poplu u l-Ewropea tal-ħalif Malta. Parti minn hekk għandna wkoll ħafna termini marbutin mal-Ewropea tal-ħalif Malta, termini Maltin li għadhom jintużaw u tajjeb li jibqgħu jintużaw wkoll. Ġifieri l-agrikoltura mhijiex sempliċement li wieħed ilab in-naħal għall-għasel, l-agrikoltura għandha tkun ukoll kultura fil-kelma wiesa' ġifieri li tagħti esperjenzi minn dak li jkun, esperjenzi diversi, kemm dawk ta' talenti, it-tarbija, kif ukoll dawk sensazzjonali biex tkun tan-naħal tismagħhom taraw inti u inti qed tieħu esperjenza dak il-ħin li huwa post rinomat għal-mijiet ta' snin fejn l-antenati tagħna tmur durant 2000 kważi anke 3000 sena kienu proprju jżommu min-naħal biex impjanti għall-bestja tal-Rasel fejn jgħixina u Santa Maria Estate għaw bil-biss il-wiet prinċipali. Bidna dak dejjem anke fuqha fejn kull skanellu għekki li eksporta minni fl-istorja sabu li jidru f'għadjiet tal-naħal li l-iskulu ġemana għal-insomma wijiet mux għalluf għasminin. Li rabbi naħal mis-70, mis-sena 70, ġifieri 54 sena ilu. Dejjem niftakar il-naħal għaf dil-ġardina hawnhekk. Il-naħal ilu 80 sena żgur. Fil-fatt jiena li ġi t-tielet ġenerazzjoni li qed inżommu naħal f'dan il-post. L-unika darba li kellna diffikultà kien propju s-sena li għaddiet meta inħorret tant kellna f'dal post invażjoni tremenda li n-naħal kollu jiena kollu l-erst, kollu qatlu, fuq 20 kaxxa naħal, kollu qatlu.
Dawn li qed taraw issa huma replacement un konċett ta' xandu postijiet oħrajn bin-nahal inkun ġibthom minn hemmhekk u porawhom f'dan il-post. Parentela tiegħi tal-familja kien nagħmel xogħol lil u dak iż-żmien kienu jilagħbu nagħmel Maltin jilagħbu xogħol lil mhux ħafna xi 98% kienu xogħol lil. Xi ħaġa żgħira kienu xogħol għaxin. Warajja għandi veġbħa li kienet mibnija ġodda l-ġnien tal-tfal fi-żmien li waqt kienet skola kif Ingliżi u allura n-naqal dak iż-żmien kien jitrabban ġewwa din il-veġbħa. Dak iż-żmien konna nsibu il-qorda li għandi maġġatli. Bażikament hija struttura ta' fuħħar x'mat dak iż-żmien l-unika materja prima li kellna kienet it-tabel. Ġo kull tonda li warajja hemm ġod jagħmel barra taw bil-awżaw għamilna bil-għas. Jisqol ġol barra kolli li hija fajti fejn il-naħar kollu l-qajs li s-sef tiegħu u stejdeqal normalment. Sabijiba il-qolla tara mistuħa, però l-qolla kienu jaqgħuha bil-wara kienu jagħmluha jew tibel tafal jew fejn insomma jew kellna xi maduba jew ċaġabra jew biċċanjana insomma min kollu. Jaqgħuha biex bil-wara skumanu. Kif jasal iż-żmien li in-naħal ikun qed iġi ħafna iktar xogħol nefsa koll kien jaqbad żiedas. U di l-żieda tiżdied sar ix-xeppanja nifsi. Tinspej fiha saħħa. Il-produzzjoni kienet iktar distruttiva. Għax apparti kienet jagħmlu prodott, il-mezzi irdu ħafna fil-proċess. Meta toħodhom jew jinżedfu jew inkella meta joħorġ gas jafġibhom fatt ix-xema stess. Mela ħbieb. Smajna x'qalu lna l-kelliema tagħna għamilna ħafna affarijiet imma ndurhom naqbilhom. Mela, di għal-derin, għamil għadu rifless tal-kors tal-kultura li għamilt namma tal-fondazzjoni ġviri ċerta affarijiet fil-għun familjari għali. Din hija mappa li kien fassal da l-Adris jisem kien jismu da kien fl-Eġizzjan li dirli forsi għu jisem familjari Roġerjana kontu Roġiero da kien għamil kontu Roġiero. Sewa. Insomma, għu fil-mapep ta' l-Afrika u l-Europa ta' jeb, l-Afrika ta' fuq il-Mediterrana u għek nistaw naraw illi dawn il-gżejjer u għek għadha minnhom hija jizawek għandu forma ta' xejn stra ma sewwex li timmaġina sejġ importanti, ma daw tiftakru illi dak hija l-1100 sena sewwex li ma kellhomx teknoloġija ġifieri sir. Għawek għandna nisem Melita. Sewa, kif għalibna ħorge, sewa l-ewwel kellim, minn bida jkellimna Melita kelma għadha li tfisser għasel. Min jagħmel l-għasel, in-naħla tal-għasel. Jiġifieri il-fatt li dawn l-gżejjer jisimgħu Melita għasel. Ġie mill-Grieg sewa, ifisser li hawn kienu popolazzjoni ta' dawn in-naħal li kienet jipproduċu dal-għasel. Għax dal-għasel għandhom naħal, sewa naħal tal-għasel. L-istess ħaġa di tmur iktar lura terġa' sena 200. Di kien xi ċensiment li kien sar l-Imperu Roman, kien Claudius Ptolemy, il-kartografu sewwa hu l-istess. Triangolu wasqallija u hekk ħaġa tal-iskantament ukoll nagħmlu osservazzjoni kollha bari nagħmel referenza għal din il-mappa li hawnhekk kienu għamlu ukoll it-tempi. Ġi possibilment hawnhekk data wisfel ta' ma messaġġ. Possibilment l-oħrajn li jinsabu fit-tramuntana tal-pajjiż, ġifieri għalli jien s-sena 200 ma sepp pjuttost kienet informativa. Sewwa. Jiġifieri kif konna qed ngħidu. U kif semmew il-ġiskellima, iktar minn tnejn to be honest, li kienu qed jitkellmu fil-video sewwa. Hija sena li antikissima għal Gżejjer Maltin.
U napprezzawha mhux biss għax hemm evidenza kważi kważi li tista' tmur tmissa, letteralment dawn huma apiary mhix bħabel Malti fejn kienu jżommu dak ismi ma kinux jużaw beehives kaxxilhom naħal, kienu jużaw daw l-istrutturi jdulhom qorb sewwa li kien jagħmluhom bil-materja prima li kien hemm li kienet komuni fost l-oħrajn fuħħad. Insomma, ġifieri is-sena ta' l-apikultura f'Malta hija xi ħaġa li tmur lura. Apparti l-affarijiet li nsibu nistgħu nissuhom hemm ukoll l-aspett lingwistiku wkoll. it-terminoloġija kollha sa nista' ngħidilkom li it-terminoloġija kollha nużaw fil-kultura jekk trid hemm it-translation tagħha bil-Malti. Jiġifieri daqshekk tmur lura, jiġifieri u biex xi ħaġa terminu li jibda jingħata insibu s-sinonimu tagħha ma' fil-lingwa tagħna. Tkun verb tmur lura biż-żmien dan għal ngħidu aħna l-ġurnata qatt ma sviluppax terminu għall-kelma computer, għax hija xi ħaġa moderna, jew għall-informatika hija xi ħaġa moderna. Imma għal terminu apikulturali li hemm żgur it-translation tagħha bil-Malti. Ġifieri kollu jindika u hekk xejn ta' kliem li nisimgħu lin-naħħal ukoll li jitkellmu dar il-kliem u anke tajjeb issa anke m'għandniex naħħal insomma huwa l-ħajja. Għax hekk jispiċċa ovvjament l-użu tiegħu bħal kollox il-lingwa hija xi ħaġa ħajja u jintelep. Ġifieri tajjeb li aħna bħala Maltin nillaqgħa bil-Malti wkoll u tajjeb. Ġifieri tajjeb li nkomplu nużaw. Qed ngħid pereżempju miċħa, imġiba. I mean, jekk tkunu familjari mal-mellieħa tirrealizza li f'daqqa waħda mġiba ma tfisser biss imma tfisser apiaries li probabbli allura hemmhekk kienu l-post fejn kienu kien hemm ħafna apiaries. Kienu hemm ħafna kaxxi tan-naħlu hemm ħafna apiaries. Ġifieri kollox għandu t-tifsira tiegħu. Semmejna kollha. L-espressjoni Maltija tagħmel xi taqlil. Forsi minn hemmhekk ġejja bucketfuls. Għax din tkun struttura tajjeb li tkun pjuttost kbira mhijiex sajra tajjeb jiżu għażhom kbir bqajjeħ. Tajjeb. Jiġifieri forsi wkoll tiblet jew ma ġej minn hemmhekk. U anke fatt li swarming, nisimgħu l-Ingliż swarming, joffroħ, jew issa nibdew nisimgħu rebbija naħal sapfer naħal. Dak huwa kollu lingwaġġ li referenza li. Brut, duqqajs, il-propolis, forsi ġieli xi lozenges tas-sola, il-propolis, saftura bil-Malti. Ukoll drom segwulhom mhux il-bal tas-sunsan sewwa, dak huwa speċi differenti. Kombinazzjoni jixxerja l-bal fih. Imma jgħidulu jidhom il-bal tan-naħal. Bal tan-naħal huwa r-raġel tan-naħal. Sewwa. Ovvijament ngħidu postijiet, l-imġiba, u l-asel, walla s-safra, walla l-bajda, possibilment kollha jfissru li għandhom l-ibsira li ġejja forsi minn hemmhekk kien il-bot, relatati mal-kultura. Jkun hemm xi mistoqsijiet jew xi kummenti jew anke jġikom xi ħsieb. Tibdejtu xejn ix-xejn l-iskop huwa li noħolqu xejn ta' diskussjoni wkoll. Mela, qed nitkellmu fuq l-agrikoltura f'Malta. U napprezzaw li l-agrikoltura f'Malta fil-passat speċjalment u anke llum il-ġurnata hija bbażata fuq naħa Maltija. Għalkemm illum il-ġurnata napprezzaw li l-importazzjoni ta' naħa tal-asem minn barra hija xi ħaġa li tista' ssir u dak li jkun min jagħmel ma jkunx qed jiksel id-dariġi biex nagħmlu ħaxara u anke l-qudiem ma nkunu niżviluppaw xejn ta' ħsieb tajjeb. Imma ovvjament napprezzaw illi il-medium prinċipali through which l-apikultura ssir f'Malta hija n-naħla Maltija. Issa napprezzaw ukoll li n-naħla Maltija mela biex annimali jew pjanta jiġi klassifikat bħala sottospecie jew speċi sewwa. Napprezzaw li jrid ikollu xi karatteristiċi li huma distinti għalih. Għax inkella sewwa ħajkun nirreferu għalih b'isem ieħor tafhmu. Ġifieri, ejfa. Issa, meta semmej tgħid in-naħla Maltija. Ejwa. Jista' jkun hemm jew kiefu n-naħa stess jipprevjeni li jiġri hekk jekk hu jaf. Inti meta dejjem tkattar mill-istess, qatt ma tibda jisek speċi jaħajtu d-dem u m'għandux naħseb dem. Għandu dem tiegħu. Jekk dejjem tibqa' tkattar l-istess, ma jdajjefx jew naf. Issa, mela,
Mistoqsija tajba valida. Kif jisum dan iż-żminijiet kollha ġifieri, għaliex aħna Maltin ġifieri minn dak is-seklu kollha kulli dejjem l-istess, dejjem jew evolvit ma' xi speċi oħra. Mela, evolvit żgur, mela. In-naħal tal-għasel Maltija hija endemika l-pajjiżna. Xi ġifieri il-kelma tqila endemika? Ġifieri li l-preżenza tagħha fil-Gżejjer Maltin hija waħda naturali, mhux aljena jew għal aljena invażiva. Ġieli nisimgħu pereżempju xi pjanti naf. Pereżempju tal-żgħar xi funzjonal fuq il-fosfeper eżatt jew il-bjuma li għamlu ħafna ħsar jew il-casteroid plant li lilhom rural f'Malta karatterizzat minn dawn il-pjanti sfortunatament. Dawk huma aljeni mhux biss mhux Maltin, imma invażivi. Jagħmlu dannu lill-flora tiegħek qed jieħdula posta. Sewwa fl Mela, in-naħla Maltija mhijiex aljena, anzi hija endemika. Jiġifieri tul dawn l-eluf ta' snin, illi ġiet infassla s-sura tagħha tapprezza li la darba ħalet eluf ta' snin biex s-sura tagħha tfasslet, mhux biex is-sura li tidher biss, ġifieri, imma anke l-interazzjonijiet tagħha mal-ambjent tal-ambjent tal-madwar. Issa, case in point. Naħla Maltija tikol fuq xi ħaġa, naħla tal-għasel tikol fuq il-fjuri, mela mod awtomatiku naħla tal-għasel awtomatikament issa mhux ma kienx qed jagħmilha bi ħsieb tajjeb għax in-natura timxi bi proċessi evoluzzjonali li mhux bħalna kien hemm ħsieb kien hemm naħla minnhom ma sewwa u l-ħasla li ħagħmel hekk biex tagħmel hekk. Le. Fin-natura u fl-evoluzzjoni survival of the fittest sewwa. Ovvjament dak li jgħix ħajkantar il-ġenerazzjonijiet li jmiss li ġejjin aħjar minn ta' qabel. Sewwa, u dejjem taħdem il-natura. Issa ngħidu li naħla Maltija parti minn dik in-natura. Bħalma mmorru fix-xahar u naraw is-satar. Sewwa. Sant ieħor huwa naħla Maltija li adattata s-satar għax ovvjament evolvit miegħu. Evolvit ta' żmien li satar iwarret. Apprezzaw li f'Malta għandna għasel li pjuttost irromat l-għasel tas-sadar. Kemm niftakru bih. L-istess ħaġa wkoll għax dan iskandament forsi ngħidilkom jew forsi ġdida illi il-Balt ta' Sunsan ilna ilu fil-Gżejjer Maltin mhux tal-aħħar 10 snin kemm minn għalina illi għandna sewwa. Il-Balt ta' Sunsan huwa indiġenu għall-pajjiżna, nsibuh ukoll f'postijiet oħrajn, imma l-preżenza tiegħu fil-Gżejjer Maltin huwa naturali. Għaldaqstant, in-naħla Maltija anzi hemm miktub ukoll fil-letteratura meta ġiet identifikata ma nitkellmu nissa fuqha ġifieri, illi hija adattata għal żnażam predatorjali. Fost l-oħrajn huwa l-Balt ta' Sunsan għax huwa indiġenu għall-pajjiżna, huwa dal-aħħar snin li dal-Balt ta' Sunsan qed ikun ta' pesti u f'daqqa waħda sploda. Jien personalment ma studji fuq għalfejn sploda, imma l-indikazzjonijiet ovvji huma iż-żieda fl-urban, sewwa, iż-żieda fil-popolazzjoni wkoll, għadda standards iktar xiekol, ir-rimi ħażin forsi, tibdil fil-klimat, forsi sonda xejn l-arja, għajjeb, issu ġillu marzu għu kien intertu bil-bart. Għajjeb, ma normalment ġajkun saħan il-temp, ġivir kważi din hija rarità bil-ġurnata, u anke x-xita li għamlet hija rarità naħseb jiena. Tqis it-trend l-10 snin li għaddew. Anzi, s-sena fi għamel xi dak. Ekku, eżatt. Ġifieri. Il-genetic pool, il-ċokkon tal-genetic pool, għabba ċokkon tal-pajjiż. Iva. Kellha effett fuq l-evolution tal- Li kieku kellha mistoqsija tajba, għax napprezzaw li jekk il-genetic pool huwa wieħed limitat. Negative heterosis ta' jibgħal speċa fix-xejn. Imma jekk ilha eluf ta' snin tiġi sviluppata u jekk ilha eluf ta' snin u għadha s'issa, mela il-popolazzjoni kienet kbira bis-sejjed dejjem biex dawn l-affarijiet tal-nuqqas ta' popolazzjoni ma kienitx taffettwa naħla Maltija. Sewwa, għax dik kien il-fatt. Għax dik kien il-fatt b'mod evoluzzjonarju tqix l-aħħar 10 snin għax din ilha hekk, eluf ta' snin ilu. Eluf. Qabel ġil-bniedem u l-bniedem jidher li tiġi misqallija f'Malta f'interess sena ilu kienet qablu.
U li jkun il-każ illi għax il-popolazzjoni kienet żgħira biżżejjed illi bil-ġenetika tagħha kien hemm loss of figure tajjeb u ta'. Żgur kienu tintelef fix-xejn qabel ġie l-bniedem, imma tix kienet il-bniedem kienet hawnhekk qabel il-bniedem. Sewa. Issa, il-problema ewlenija u li ħanitkellem fuqha hija li sfortunatament napprezzaw illi in-naħa Maltija hi differenti imma mhix differenti biżżejjed min-naħa tal-għasel oħrajn li ma jistax tagħmel flimkien. Għax bħalma għandna n-naħla Maltija f'Malta, in-naħa tal-għasel ieħor li huwa adattat għal reġjuni differenti fejn jinsab, fosthom Sqallija, fosthom l-Italja, sewwa, fosthom Spanja, kull fejn tagħmel in-naħla tal-għasel sewa b'mod naturali u jkun hemm iżolament, issa l-iżolament jista' jiġi bil-baħar, jew l-iżolament jista' jiġi mill-montanji, sewwa, jew xi boundary off. Ġeneralment montanji jew baħar is-sod jkunu xi boundaries li jmetaw il-migrazzjoni tal-affari. U napprezzaw illi huma differenti, ma mhumiex differenti biżżejjed li nistgħu nikkategorizzawhom dawn il-popolazzjoni differenti bħala speċi għax jitgħamlu flimkien bis-sottospeċi differenti. Sewwa. Jiġifieri meta nsi nimpurtaw naħa tal-għasel issa hija importanti illi aħna nitkellmu biss fuq il-sept wieħed. Naħal hawn mijiet, hawn xi 115 jidher li 120 f'Malta, ovvjament kull darba li kien hemm pubblikazzjoni ġdida dejjem naġġornaw għax nirrealizzaw li wara din missjajnija dik kienet hawnhekk donajna. Għax dejjem insibu dejjem nirriċerkaw. U jidher li f'Malta hawn xi 120 xi ħaġa. Sewwa, naħal fosthom hemm din in-naħal tal-għasel illi minnha nieħdu xi ħaġa oħra bħala umani, m'aħna biex nipprofittaw sewwa ħsibu ma dejjem sewwa. Allura fiex ra naħal tal-għasel qal tiegħek kien rabbihem se noħodtu l-għasel ukoll. Allura forsi għalina ntu daqsxejn iktar importanza x'minna hemm daqsxejn aspett ta' konflitt ukoll. Tajjeb ġifieri ngħid ukoll. Kieku ħassib għasef, jitloqqas daqsibku. X'il Kieku mhux dak l-element li inti at the end ħadet veru tagħmel ġid għall-fawna. tekku. Imma jekk tħaddaħħal xejn profit, ħad benefika jaġġab il-prodott naturali tagħha. Sewwa. X'tipproduċi, inti tista' tgħid kabbar iżjed. Għaxu napprezza wkoll illi kull fejn hemm involviment artifiċjali tal-bniedem jista' jkun illi l-bilanċ naturali għand fawna jew oħra. Ma meta tgħid artifiċjali ġifieri iżjed iktar żejt kaxxi. Jew artifiċjali x'jiġifieri Mela, għall-argument, jekk nbaqqa subajja, ma nafx li xrajtu Avengers, da kif baqqa subajja u nofs il-popolazzjoni jew il-popolazzjoni Maltija tisparixxi, sewwa, in-naħla Maltija tibqa' tkattar. Għax hija parti min-natura. Mhijiex hawnhekk b'mod sewwa b'mod artifiċjali, hija parti min-natura. Sewwa. il-passat. Ekku, il-passaġġ ma parti min-natura, hija fadli, hija parti naturali mill-ekosistema. Dik hija importanti li insomma f'ħafna. Sewwa. Imma ovvjament apparti tal-għasel hawn naħa ieħor. Illi dik hija diskussjoni li tal-pajjiż għad rridu nkunu ċari sewwa rridu sketti tal-ħaġa importanti li nkunu. Illi għad mhux diskussjonijiet fuq kemm hu n-numru ta' kolonji li f'Malta nistgħu nifilmu. Għax bħalma kull oġġett, bħalma d-dinja pereżempju bħalissa jidhirli kont rajt riċenti li blus ta' risorsi li għandhom bħalissa qed nonfqu għal kull sena u nofs, jiġifieri risorsi ta' kull tgħaddi sena. Imma bil-verità nkunu faqna xi sena u nofs risorsi f'kull sena, jiġifieri hekk qed nieħdu aħna qegħdin bid-deficit. Qegħdin bid-dejn mad-dinja. Sewwa. Issa l-istess ħaġa forsi diskussjoni li tkollna fil-futur fuq Malta. Malta illi l-ambjent tagħha dejjem tiġi urbanizzat. Jekk tiġi urbanizzat, l-ekoloġija tmur lura. Illum il-ġurnata anke fir-rurali jkun hemm ħaġi selvaġġ il-kunsill jidhirlu li biex iserbaħ u biex forsi jagħti l-impressjoni li jagħmel xi ħaġa jmur jaqtaw, ġifieri qasdek ma tibqa'. Sewwa xi kunsilli, ma jgħidux kollha. Sewwa, għax hemm xi wħud li qed iżommu qed jagħmlu tajjeb. Xi ħaġa tiġi stabilita qiegħda il-limits ta' kemm jista' jkunu kaxxi. Jekk m'hawnx biżżejjed riżorsi, li issa se jkun biżżejjed fjuri li jistaqgħu kaxxan mhux ħadd. Ekku. Issa il-problema wkoll evidenti f'wiċċek hija li f'Malta m'hawnx biss kaxxi ta' naħal tal-għasel Maltin illi dawk huma parti min-natura.
Imma wkoll kaxxi tan-naħa tal-għasel illi mhumiex Maltin. Illi bleru u xniex dawn huma kważi kważi aljeni u invażivi għan-naħla tal-għasel Maltija għalfejn. Għax qed jitħaltu magħha u qed jikkontaminaw l-ġenetika tagħha. Għax ma nitkellem fuq kontaminazzjoni, ma nitkellmux biss fuq l-iskart jew fuq il-seaslime li naraw u tajjeb u vera dak huwa ħażin, imma parti minn kontaminazzjoni tajjeb. Imma kont nitkellem fuq kontaminazzjoni tal-ġenetika li wkoll parti minn kontaminazzjoni. Tajjeb. Per eżempju llum il-ġurnata wkoll naraw inizjattivi ta' tajjeb. Tinħawlu ħafna siġar, ma dafx jistokku ma tas-siġar li qed tinħawlu, ma tistokmati jew. U jekk forsi issa l-ħajbit tagħhom ħajkun aħjar biex fl-ħajtar Malta għax hekk huwa l-każ pan tal-għasel. Meta tħallas xi sottospeċi flimkien, għax tinsiex, sottospeċi li hija adatta diġà għal kundizzjonijiet Maltin u sottospeċi li hija adatta għal silġ fl-Alpi. Meta wdabqa waħda ħallatthom, hawnhekk qed nikkrea l-Frankenstein. Sewwa? U Frankenstein ma tantx huwa adattat. U dik hija problema bil-naħa tal-għasel, ġifieri din mhijiex xi ħaġa li naf Malta biss tajjeb, hija xi ħaġa globali. Imma s-saċċe, meta kien hemm naħħal, xtara naħħal barra minn barra u ġabu Malta u nażlu kif inhi l-proċedura. Dan naħħal, ġifieri dan ħalidek għax iddeċieda li jagħmel hekk ma kienx jaf l naħla Maltija, jew il-naħla Maltija ma tipproduċi biżżejjed għasel, għax ħabar jipproduċi iżjed, x'inhu ma dal-familja kulħadd Mela, nista' nispjega xi ftit minnhom. Żem mill-entiti tiegħek, jista' jkun hemm aġendi oħrajn li jkunu għaddejn dan Għax ma naħsebx jisawha xi għamel xi rebħala. Mela, nibdew bl-iktar ħaġa naħseb li evidenti naħseb Malta li ta' barra dejjem aħjar. Number one. U l-prodott Malti pjuttost jemdu bis-sir naħseb jiena. Bħala kultur. Sewa nibdew dik. Number one. Issa jekk jiena wkoll naħħal li m'għandix għalfejn biżżejjed li hawn naħa Maltija, mhux ħanfittix għamela. Number two. Ġifieri kiena naħħal il-vispassija għandi għalfejn li għandi naħa Maltija li teżisti l-ewwel nies. Tajjeb, mhux ħanfittix għażlu, meta jiena tinfittex sorsi biex inġibed naħal. Sewwa. Number three. Għax forsi Malta ma nsibx minn bih naħa tal-għasra għax mawleb ta' struttura u hekk. Għajjeb xkultan neħxu fil-liġi tal-ġungla, speċjalment tal-kultura. Għajjeb ġifieri u jekk tapplikum forsi ma jsibx, ma jkunx qed jikser il-liġi jekk jiġi naħseb naħa tal-għażel minn barra. Għajjeb. Ovvjament tapprezza li jekk jiena ħanbiħlek l-irġenjen, tajjeb, l-irġenjen tan-naħal, jiena illi jiena timbieħlek, ovvjament għan il-market hija prodotti tiegħi, bħala l-aħħar prodotti li inti tista' tixtri. Ġifieri forsi jkun li naħħal mhuwiex informat, ejġ influentat. Għax fl-aħħar mill-aħħar dawn iqisu il-ġejjen li tibieħu bħala prodott għax hekk jiġi. Ma sax inġib xogħlijiet irġiel biss. Jidher li tista' ġib kolonija wkoll. Ma nsemmi Registered naħseb ma' faces. Naħseb tista' laqwa li ma jkollux jaqgħu li jkun irreġistrat li ovvjament m'għandux mart fih, ma jidher li tista' ġib kolonija wkoll. Immorru lura għal-gas 2015, meta Fawdex ġew introdotti 500 kaxxa ta' naħal li mhuwiex Malti Fawdex. Biex intikom daqsxejn ta' kontest, il-popolazzjoni, il-numru ta' kolonji li kien hemm Fawdex kien xi 500 f'lejl wieħed minn 500 spiċċaw 1000. U nofs 500 ma kinux Maltin, kienu naħal ta' l-assess, post l-għalajn. Għajja, issa, dan għamela kien ovvjament il-partitu, kien tikser il-liġi, le, kien xed il-lekser, l-letta liġi sewa. Sata jgħamela, kellu kull il-merta li jgħamela. Ma sarfet għal-naħla Maltija, nista' ngħidilkom illi minn dak narlaw, kellim ma ħalaw ċin, daw jibdew jaraw il-naħal tagħhom. Kif saqba tgħid? Jisfar. Ejja, jisfar. Ħammor għax forsi di fatt li naħal jisfar, u forsi naħal ma tibux jisfar. Tajjeb, u għiex jisfar. U għasem liħ. Imma mindu per eżempju kien hemm introduzzjoni Fawdex. Ma naħdaq beda jisfar, għax jibda jisfar. Jek tossa evidenti għax jibda jisfar. U ejja ma nqiżux biss l-affarijiet minn għad bioloġiku biss. Bioloġiku fis-sens li jisma' genetic contamination, ok, tagħhom mill-għad bioloġiku. Men ġejna naraw l-affarijiet ukoll minn għad antropoloġiku.
illi naraw illi per esempio kien hemm Michael. It-tielet ġenerazzjonali li huwa naħal. Jiġifieri da kważi kważi vera mhux l-istess individwu ta' naħal kienu, imma l-istess jisa dixxendenza ta' naħal li kien irabbi missieru, qed irabbiħu wkoll. Sewwa. Naħal li f'daqqa waħda qas biss għadek tarfu. Għax ġi ġri. Jiġifieri anke mill-lat antropoloġiku li rajt ukoll ġifieri first hand ġifieri tkun titkellem ma' naħliet da. Da mhux minn ħadd jgħid, ma da tisbar naħdi qatt ma nafu hekk. Jiġifieri anke mill-lat antropoloġiku li forsi xi ħaġa li m'għandux daqshekk każ għax nifukaw fuq il-bioloġija u fair enough, għax xi kultant l-istatistika da tajjeb toħroġ mill-bioloġija minn dawn l-aspetti, imma anke mill-lat antropoloġiku ejja nikkonsidrawha mill-lat kulturali, nikkonsidrawha. Tajjeb, ejja naraw għal xejn iktar x'ballun għandek tagħna. Il-nagħla ta' Malta lapis mellifera bruneri li jien tajta isimha għax fl-istudju li għamilna waqafuri xi sentuha. U jiena din li għandna tuha dak ix-xjentist Germanix illi għamel omru kollu jistudja fuq il-kwalità tal-ibda. Intrajt miegħu fi Franza u f'Tunis tal-scholarship l-Università ta' Tunis. Intrajt miegħu hemmhekk tkellimna fuq għan-naħla. Qedlu illi dik dak l-istudju li għamilna qedlu semmejta għalih ħarbost. Il-reġjun tal-Ewropa jistiża biex ma jgħid jeżistu diversi razzezz tal-naħallin huwa differenti lejn xulxin. Jeżistu iktar minn dożana fil-fatt. Issa, kif dawn ir-razzezz jsiru b'mod evoluttiv? Pratikament dawn jsiru b'mod naturali għaliex dawn jsiru iżolati f'ċertu reġjuni tal-Ewropa. Il-reġjun partikolari allura jagħmel sens jadatta għal il-post partikolari, għal il-post, l-ambjent għal il-post, għaffarijiet kollha illi hemm f'dan il-post, il-bina tal-annimali. Dan huwa proċess ta' evoluzzjoni, l-evoluzzjoni. Allura jista' jagħmel każ illi dawn jibdew minnu ġdid l-istokk oriġinali biex jaddattaw ruhom dak il-mod partikolari jibdew u tiddatara ċertu differenzi. Fil-fatt, il-numru li ġaraw fil-binnaħla. Il-naħla ċertu diversi reġjuni tal-Ewropa jsiru li evolviet f'proċess differenti. Għal-Malta. Maċedonja. Il-Nord tal-Ewropa. Il-Nord Italja. Ovvjament dawn jibbenefikaw saru b'mod naturali. Da mhux bħal tal-bniedem jipprova jiffrida pereżempju. Ma mhux qegħdin hemmhekk. Imma qegħdin fil-proċess naturali. Imma għandek dal-proċess naturali. Nibdew naraw illi dawn ir-razzezz differenti, dawn ir-razzezz huma differenti minn xulxin. Ovvjament hemm fil-ġurnata għandna teknoloġiji kif aħna nistgħu naraw dawn huma fil-fatt differenti minn xulxin. Nibdew jissejħu speċi differenti. Speċi differenti. Fil-każ tal-naħla, dawn ma sarux speċi differenti, ma saru sottospeċi differenti. Allura d-domanda hija imma x'differenza bejn speċi u sottospeċi. Sottospeċi hija differenzjoni nistgħu hija li dan is-sottospeċi jingħaqad in-naħla ġifieri. U d-domanda ġol Italja dawn xorta jistgħu għandhom il-daħġi tal-li u li il-spalda fejn ikunu tajbin u biex jagħmlu iktar tfal. Tajjeb?
Ġivri l-speċi, ma tinti da volvi l-speċi, speċi, kapitama, ma speċi differenti, però il-proġeni tagħha jitfannaħa. Ma jkunx jistaw ikomplu jagħtu l-ġenerazzjonijiet minn waħedini. Mentri, f'każ ta' sottospeċi bħalma jgħam naħla, il-naħla għadha tivolvi, u l-għadet fil-Marendra, l-Europa. Daw, jekk jarġgħu jiltaqgħu ma' xulxin, jistgħu jitgħamlu u jkollu naħal ġenerazzjoni ta' naħal illi jkompli jiġġenera naħal ieħor. Għallu ġifieri dik hija differenza bejn speċi u sottospeċi. Fil-każ tal-naħal, din l-ewwel l-aċċess differenti sa nħabbidu huma fil-fatt sottospeċi differenti. Per eżempju, mara ħamarda, il-ġena volfili. Għal-tejn maħan, sidna matwaqqa il-1992 kienem xogħol xjentifiku kbir huwa sabu li hija differenti minn sottospeċi tal-aħħar li huwa li jagħmlu. Deċidaw allura li jitwa status ta' sottospeċi il-gwida endemika l-sejja għaddi fil-fatt semmewa ħames mill-libera rutmejn. Il-ġener u mill-libera hija l-speċi u s-sottospeċi bl-għadgas hija rutmejn. Per esempio, għahla tal-Italja, għahla kif hija ħames mill-libera linguistika. Imma kuprajn għalda. Il-razza ta' Malta hija unika għax ilha għaw Malta. U dana sibnieħ li l-lum il-ġurnata, l-studji li għamilt u naħna mattija jiena bil-ftehim ma' nies iktar barra li ġew minn barra minn Malta. Sibna li n-naħna mattija hija ġejja minn naħla Afrikana, tal-Nord Afrika. L-isqalija dak ismenni fil-rasi kulla. Hija ġejja minn sqalija, imma minn Nord Afrika. Imma fl-istess ħin ma jixxibħux. U ma jixxibħux hemm ħafna affarijiet fosthom li l-abdomen tan-naħla ta' Malta hija tinżel tejper is-sademp il-plan. Il-naħal liħor u battons. Mela, għaxie kontest, għax maħseb importanti. L-istudju funnaħal iktar li beda jiġi li naraw aktar fuq sajn fil-90s, late 70s, dawk il-deċenni. U kien dar il-lapidologu, ċandi studja naħa lapidologist, Frederick Rutner, tajjeb, illi kien għatikejja diversi karatteri morfoloġiċi, ġifiri letteralment għatikejja l-angles tal-venation, ġifiri fin li għandhom fuq il-ġwina taħħom naħal, koma gbar il-ġwina, kemm kbira zaqqom, kemm zaħar zaqqom, kemm kbira sajom, kemm kbir il-simom, tal-affarijiet kol. Sewa, kejja madwar xi 36 minnhom, 36 karatteri differenti. U kienet ċaġa rivoluzzjonarja li konna nafu li għandhom il-popolazzjonijiet ta' naħal tal-għasel li veri stajt għandhom ma' xulxin, nek terġa' ġibhom flimkien, imma jidru xejn differenti minn xulxin. U huma differenti minn xulxin fiżjoloġikament ukoll. Għax huma adattati għal flora u fauna li nsibu madwar fejn jgħixu. U kien fil-1988 li uffiċjalment dew dawn il-popolazzjoni li qabel kienu konna ngħidu li jista' jkun għandha differenti din. Daw ġew uffiċjali sewa u beda b'24 sottospeċi differenti. Il-narmatija ma kienx magħhom sewa għax konna għadna ma salniex biex niskopruha, jew hemmhekk kienet insomma skoperta, ġest aħna għadna ma rajniex jew. U napprezzaw li llum il-ġurnata l-aħħar klassifika għandha xi 33 sottospeċi differenti. 33 illi huma kollha adattati għal reġjun li qegħdin fihom
U għax iktar ma tagħmluhomx inqas prezzjużi, naħseb li tagħmluhom iktar prezzjużi. Għax għall-fatt li iktar kemm imur iktar nirrealizzaw li dawn huma għandhom il-ġenerità tagħhom li differenti minn ta' xulxin. U bażikament fejn xenarji ta' iżolament żgur ħanaraw li fin-naħa speċjalment fil-grandu gene flow li jieqaf u hemmhekk jibda bażi proċess evoluzzjonarju li jekk imorru 10,000 sena minn issa jew iktar sewwa possibilment jekk inħallu l-proċess naturali l-kors tiegħu forsi sottospeċi Maltija tiġi speċi mbagħad, tiġi full-fledged species. Forsi. Ħadd ma jmuna minna. Sewwa forsi xi verżjoni diġitali tagħna jkun tajjeb. Issa, fil-fatt hawnhekk għandna naraw Greg dan għandna Greg huwa l-istess naħal li kien involut f'dik ir-riċerka partikolari. Kienu ovvjament tim li uffiċjalment mbagħad kien fil-1997 uffiċjalment illi konna nafu li għandna Maltija u evidenza ta' dan misem il-dawl gżejjed li huwa ġej Malta sewwa li tfisser għasel min jagħmel għasel naħal tal-għasel. Ġifieri evidenza kellna, ma kienet evidenza kif qatt tgħid. Anekdoti tajjeb, verbali. Ma kienx uffiċjali għadha, ma fil-1997 kien ġiet uffiċjali. Sewwa. Distinzjoni li naħseb li importanti li nagħmlu hija rigward razzezz domestiċi u sottospeċi. Il-fatt li jisma' billi quddiem xi ħaġa xi annimal jkun ta' Malta ma jfissirx li għandu l-istess status bħal ma għandha n-naħa Maltija. Għax kif qed nissutu n-naħa Maltija parti min-natura Maltija. Sewwa. U fil-fatt hekk għandha isem xjentifiku, għax li wieħed ma kienx kollha. Sewwa. Hawnhekk qed taraw il-Gendus Malti, forsi ġie smajtu bihom dawn, ftiġiġa Maltija, Mosa Maltija, kollha għandhom Maltija u Lemma, mhux kollha din fuq l-istess status għax dawn it-tlieta li semmejtilkom, il-Gendus, it-Tiġiġa u l-Mosa kollha huma artifiċjali. Kien il-bniedem illi through artificial selection, tajjeb, wassal biex dawn ir-razzezz sajrulhom ta' Malta sewwa. Għax kienu l-Maltin li jagħmluhom, jagħmluhom ta' Malta sewwa, ma li kieku kellna nisbgħu fuq miżin. In-naħa Maltija qed ngħid spiss kulturalment dawn u fl-agrikoltura għandhom blok u għandhom kif sabatej l-istatus tagħhom biex birjawek mhux qed nġebdu l-annimali. Ġas qed nitfgħuhom fuq nagħmluha xejn ċara li jisma' dawn huma annimali domestikati. Imma naħa Maltija si xejn oltre minn hekk għax hija wirt naturali. Issa, mistoqsija oħra li norbot ma' li fakkan jisma' James. Illi xi drabi naħa Maltija forsi bħalna Maltin għandu xejn ta' reputazzjoni li aħna aggressivi. Sewwa. U forsi jista' jkun illi tmur lura fl-ismien li tant tista' għandha reputazzjoni ħażina li dak li jkun daqqala du ħajibda jew mhux ħajibda, jaf jew ma jafx bin-naħa Maltija. Jiddeċidi li isma' din tingħata n-naħa Maltija dik bħal Maltin aggressiva jekk mhux iktar minnu. Sewwa, ħanqos nġibta barra ħalli nkun nista' nimmanage għalija. Sewwa, u dik hija reputazzjoni li sfortunatament għandna. Għandna speċi. Ta' vera aggressiva aktar mis sottospeċi. Issa ħana diskutu ħana xejn u wkoll l-evidenza xjentifika. Sewwa għandi. Ħana nara x'għandna. Issa jekk kien jiġi tgħidli wara u n-naħa Maltija u n-naħa l-barran qed ikunawha Malta, jiena niftakar li ġifieri għal qasmin sittinijiet. Mela konna ġieli naħla sewda li jitħallja taħdem u tiġi meta beda jitfaċċa in-naħa Taljan, in-naħa l-isfar. Dak kellu l-vantaġġ superjuri għal-naħla tagħna, naħla sewda, il-naħla sewda tanti għandorija flaks. Wara kemm għandorija anka dejjem anka f'kondizzjonijiet mhumiex favorevoli. Dak se naħdem għalija biex tibża għalija.
Issa tħalli l-ħadd jiġi joħodu. Ma kien is-sens komuni jgħidlek illi nisma' naqla Maltija hija xi ħaġa li għandha taqru li jsir Maltin suppost għandek tuża naqla Maltija fiha għandna fl-ġurnal. Prinċipju biex ngħidlek li huwa suppost għandu jkun. Però minkejja kollu sfortunatament ħafna id-dawl. Ħallu ma rajt ħafna naqlu. Da. Il-bżuni li għabunna għal-Malta jippreferu li ġibu naqla taljana u l-għaburina. Bil-raġunijiet li huma ħossu iktar kondi bil-naqla taljana għalli xie għahla li hija daqxejn iktar doċi, doċi li daqxejn iktar kurina, u ġdaħdem bija. Maltija, l-aqwa, għandu għazmin li kollu nejdu li jaktar aggressiva. Mistakar minn bdejt naħdem għad maħħar, d-dejġi, għattandna, il-kapġi fil-postijaj, għaxin għedna ħarat maħħarġu, dik aggressiv, il-business, għajn għat jgħaklu għed, jgħak xejn storja li jiex bazat f'fatti fil-verità, kif sirna nafu. Li għandu għal maħal maħalti, jgħakna, jgħak kif jgħid l-Ingliż, all-bite, no bite. Essenzjalment, infatti, għadin l-istudji li għamilna sebna li meta titkellem naħal, u tkun naħal Maltija, naħal Maltija, d-dariġi madwar, kutajt l-nisal għal ħajamli. Umma jiktoq, tot, kan il-darba t-tat, għax n-lummet li kien t-tkaw, għax il-darba t-tat, t-tat, Tot, kena darba jattakka, il-kumparat li kien jgħamil għadja, u kien jgħamil storju, il-tip li xejn jattakka. Il-livelli ta' difisa ma jiex mill-ewwel. Ġifieri naħna baċċetta x'jagħmel. Storbju, funzjon tal-Maltin, storbju żejt naħal ħafna storbju. Maltin. Jekk l-istorbju ma jwaqtex, ġelli jaqbad midek jew ma fejn kollok nikxuf. U jiprova jilmet ma mxaqta d-firi, jizet kosta riċa, imma fl-istess inda jgħun jista' jkun mitejja, ħariċa u jgħan. Jgħan bħal vera t-għaddi skola t-dwej, u bħal forsi attakka, imma normalment jitla bi gradi, u mux f'daqqa. Issa ħaġa oħra, għala terġjament, fizmin li ma jkunx hawn xieġejt bikel. U nektar, l nektar kolonja t-ċki. Ma taħx u għal-daktat għal-klima ta' Malta u ta' krisi f'Malta. U anka bħala l-ġi li minnu għal-li ċki. Inġobdar jidru jiddu ma jkunux kbar da' skena unu, meta jkunu fizmin li jkun fieħ l-xogħol. ġendik hija l-argument ieħor. Issa argument ieħor tal-aħna Maltija kienet tmedda ħafna. Għalfejn, għax għandha ħafna iktar xahri ukoll. Allura għandek iktar faċli titħammeġ bit-twaddel dak ġifieri, imma il-naħal jkollu jitmedda. Huwa atteġġjament tajjeb ukoll. Għall-kuntra ċertu testi li jkun in-naħal bħal parassi tal-barrotta. Ma tmagħhom u li hu qiegħed ifarbal u qed jaqra wkoll. Ġifieri n-naħal l-atteġġjamenti tiegħu diġà naturalment tjuri ċertu reżistenza għal kontra ċertu mart. Ninsibu madwar id-dinja kollha, sfortunatament naħal f'Malta wkoll. X'tasbu għajġin ma jkien nis-naħbidu. Speċi naħal għandhom bħal meta jkollok il-naf xaqatu sew xi kelb jisu jintrak u kieker. Kellek xi trajtu jasna wara l-ta' problema skala. Erġek dila, sajju. مش اللايف ستايل بتاعهم يعني بس يبقى مش الدراع مش بس الجماعة مظبوط عندنا على الفرنتات تبقى معها Skont il-periodu ta' sena ma kienet jgħid fakkarni. Ron, ovvjament jekk qed tiltaqa' ma naħla lum li sitt xhur mhux qed tiltaqa' magħha ġifieri.
Mi forse ma sarebbe interessanti. Ma forsi naf dan jikkomunika bejnietom speċi jista' Jikkomunika bejn mitwieħed. is-sens jista' iħoss is-sensi li jara fil-bniedem wieħed għal ieħor u jikkomunika l-kaxxa kollha tkun taf isma' dak mhux tred fis-sens forsi Ara. brod ħafna Illi ixhom żgur. Fil-fatt mhuwiex ideali jekk jiena nitlaħlaħ bil-fwieħa sewa mbagħad immur ma ħajx naqsilhom lis-sapun. Anke huwa naqsilhom fis-sapun. Il-materjal ukoll tal-ħajjiġ. Illi xi kultant hemm xi pereżempju jkun ta' suf. Ikun hemm xi waħda li tinterta taqqat, da ma tkux tista' tinħoss daqqa waħda di tħossha threatened miskina ma tafx li illi tas twalet ġodda ġers tas-suf. U di tajjud. Ma titkellimx dinarsa bil-ferm insomma. Ovvjament, daqqa waħda jiġu sħaba jgħidu, xi ċari. Dan ma lors. Minn għalli forsi hemm xi josib takka jien naf. Ġifieri iva, il-mod kif inti qed tagħmel l-ispezzjoni tiegħek. Ma nafx rajtu xejn minnhom bil-blodda li kellu ħadd. Ġifieri, il-mod kif jien qed nagħmel l-ispezzjoni tinkun salvaġġ, bad mort bum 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 ma jaħamorru ġibu laħaq. Iktar kemm ħarreda kaxxa aktar da mhux ħajogost. Jiġifieri anke aħna fil-maniġġar irridu nkunu attenti wkoll biex ma nagrawhx. Sewwax jekk jiġi xi ħadd u joqgħod jien naf itina fuq rasi ngħidu forsi waħda ħallihom ma jkollhom titina fuq rasi ngħidu isma' dabbar rasek sewwa. U l forsi ngħidu bil-diskors ma bħalma semmit Simon, l forsi jolli daqsxejn leħnu, sewwa forsi jibda jibbażi daqsxejn iktar, tajjeb ifhem dan daqsxejn iktar. U mbagħad forsi l-livell li jmiss jibda daqsxejn iktar miegħek ħalli jgħidlek isma' tiddejjaqni wara. U f'dan il-każ sekk tkompli tafferġ, imma jekk li tgħid isma' din forsi għalija nagħmel aktar part jew raġel ġimgħa naraw nara l-andament kif. Ġifieri xi kultant is-sens komun huwa l-iktar importanti. Però imma nibdew mill-fatt li jisma' napprezzaw illi in-naħa l-Maltija mela, meta aħna mmorru ngħidu las li ma nisilgħu. Naħħal partikolari li vera jħobbu jisal il-frażi għax vera u li aħna ġast qed nisilqu in-naħa ta' rasi l-għasel sewwa. Ngħidu l-għasel ma ngħidu prodotti oħra. Allura tapprezza li dan qed toħodlu l-affarijiet li tant ħadem għalihom da qed ngħixu fil-ġenna tal-art hawnhekk f'Malta, qed ngħixu f'pajjiż fejn kważi kważi taħdar x-xemx m'hawn rebda tibda riżorsa speċjalment fis-sajf immaġna tajjeb allura kważi kważi tibqa' ftit li jekk għandu huwa vera daqsxejn aggressiv, kważi kważi meritat l-aggressività. Jekk veru, issa, għawwa kif il-pożizzjoni sufut, ma veru dan aggressiv jew mhux veru aggressiv. Issa qed nagħmel referenza dan l-istudju għax fi-studji xjentifiċi jien nista' nerġa' nara nagħmlu dawhekk il-metodu li jużaw, jien nista' nerġa' nirreplikah. U dik hija x-xjenza, s-sabiet tax-xjenza. Illi dak kollu li jsir jiġi pubblikat tajjeb u jista' jiġi replikat kwantitattiv. U jgħid hemmhekk fil-public domain għalli dak li jkun li jgħid isma' taf xiex li ħaġa tagħmilha u hawnhekk għamilt l-ikbar sbal hawnhekk. U nista' jiena dawn l-awturi jgħidu għamilt l-ikbar sbal. U dik hija x-xebel is-sabiet tax-xjenza affarijiet ġodda dejjem jisjaw tajjeb l-affarijiet il-ħodd. Issa, f'dan l-istudju partikolari illi wkoll kien involut fih il-prof David nifsu billi jgħid jitkellem u jisma' jitkellem. Non beda jgħamil definizjoni bej sottospeċi u speċi, nasib għamil ħajja ħafna. Għawek ikun baraw, sebkaxi f'Malta Maltin, sebkaxi f'Malta Taljani, fil-ligustika, ma semmejna naħal ta' Malti u semmejna naħal Taljani. U dawn, bażikament, għamlu diversi testijiet fuq, sawa wieħed minnhom fuq kemm kien ġentil u kemm kien kal. U napprezzaw illi l-average scores għal kolonji, għal-Taljani u għal-Maltin. Użadi, użaw dejta il-proċessi li mezzu l-użaw kien xjentifiku. Għajb ġiviri nistaw nġu nirreplikaw. Kważi kważi, veru ma forsi dan xejn iktar, imma kważi kważi ma sempliċi da xogħol. Ġiviri, jista' jkun illi din hija kitba li qed tiġi minn ġenerazzjoni għall-oħra li tinkompli nirrepetwa
U minn għalina ġo moħna għal li saret realtà. Il-temta li għaw il-kaxxi ta' Michael li kienet jekħendelja, tajjeb, kienu ta' kaxxi li testi għatomlu li ħarġu li vera kienu jixpul ta' Malta. Ġiviri, jek ma tqodux fuq dak tubi għodu fuq, ja. Tajjeb, u jek ġiviri, rajtu il-Michael għemmek, sewa. Bas għas kien li bess ġersi ta' sofu għol. Għax kien nasa ġifrar, tajjeb, ma kienx da' dis-sena. Ġiviri, isma, jista' jkun li da ġi ġasti daqsxejn ta' reputazzjoni ħażina li forsi għandu in-naħa Malti tajjeb li nikkorreġuha. Issa, bħal kollox, tajjeb, ikollu dik il-fura f'qara illi ovvjament jista' forsi jkollu daqsxejn ta' temperament li tkun nitkellmu Sir James. Temperament li jkollu forsi daqsxejn iktar sabatejt attiv minn tal-oħrajn. Fan kollox, aħna nkun differenti, u l-isteddew kollha naħal kollha differenti. Ġifieri jekk forsi u xi wħud minnhom ikollhom xi tendenzi li jkunu daqsxejn iktar aggressivi minn oħrajn. Jista' jkun ukoll, jista' jkun. Speċjalment meta inti tkun qed tikkumpara ma' kaxxi li għandek stess. Il-comparison ikun kważi kważi evidenti iktar, speċjalment meta tikkumpara kaxxi tajjeb. Imma jista' jkun forsi xejn ta' reputazzjoni ħażina li qed nagħtu in-naħa Malti stess u tintuħ bis-sir. Tajjeb, u allura forsi meta jiġu naħħa jew ħaġa li għadmu jew f'aggressività. Tajjeb. Għal-kuntest ukoll, tiftakru f'tidilu semmejna l-qolol. Il-qolla, traditional beehive sewwa. Meta dawn kienu ilhom jintużaw sewwa, minn żemżem sa 90s, sewwa sakemm saret il-bidla mbagħad tal-kaxxi tan-naħal linja. Sewwa, dik kienet ġeneralment fin-90s sewwa. Minħabba l-varru għadu għadina, diskutejni għabox. U tapprezza li fl-istruttura tal-qolla, daw kienu jieħdu l-għasel darba fis-sena biss, f'Sant'Anna, 26 ta' Lulju. Għalxiex, illum il-ġurnata għandna għasel tal-rebbija, għasel tal-sada u għasel tal-ħarifa. Xiex, jżidu l-istaġuni ta' għada ġera. Le, għax qabel meta kienu fil-qolla, peress li il-qolla kienet struttura li jien ma nistax l-manipula, daw kull marra sena jgħamlu ħarfis wieħed biss, jaqdu literalment sikkina kienu jgħidu, tal-għasel għax bis-sikkina tagħmilha, sabek tal-lingwa Maltija. Illum il-ġurnata nsaw ħajftu jgħidula, jista' sparer, biex nitkellmu bejnietna jista' sparer. Imma qabel kienu jużaw di l-struttura li ħajftu ta' dak iż-żmien jgħidula s-sikkina. U din kollha kienet struttura ovvjament kienet tkun orizzontali għattur, rajna l-borgi iż-żieda, s-subbe, għaddaw li huma familjari. U il-ġurnata nżidu għattu fil-fuq. Qabel kienu jżidu ma l-orientazzjoni kien differenti. U dak kien jgħattu s-sikkina u għasel u mhux duqqajsu li brudi u reġi bizzata. Hopp, ħadna x-xerka kollha bl-għasel, issa kienx fiha duqqajsu, kienx fiha ħadniha kollha. Għax ovvjament dak kien il-mod illi issa tapprezzaw illi da miskin naħta għasel biex joqgħod jagħmel ix-xena mill-bidu. Għadħollu ħafna enerġija ħafna ħin. Għalhekk forsi kienet daqsxejn iktar distruttiva fil-passat sewwa. Jista' jkun li kienet daqsxejn iktar sanitarja wkoll għax literalment daħilhom l-infrastruttura kollha u jridu jerġgħu jagħmluhom il-ġdid, jiġifieri f'termini ta' pestiċidi ma kienu jintużaw ma żgur ma kienux jakkomulaw fihom għax dejjem iridu jagħmlu ġdid. Jiġifieri tħobb ħaġa u tibgħod oħra bħal kollox. Sewwa. U biex nerġgħu magħmlu l-aggressività għax nagħmlu tenġinna bqgħu sejrin. Tapprezzaw li dawn meta kienu jaqtaw l-għasel. Għallax, distraction, immaġna ġaħat jiġi jgħidlek wow, u għidlek il-facċata. Immaġna reazzjoni tiegħek daqstant ieħor naħta l-għasel li qed jgħix f'dan id-deżert. Dan id-deżert ekoloġiku ġifieri ta' speċjalment fis-sajf. Ġifieri napprezzaw ukoll li forsi dik reputazzjoni ġej minn x'imkien il-bogħod ukoll. Minn x'imkien il-bogħod illi qabel id-disajnijiet il-qolol kienu iktar li jintużaw u meta kien jaqtaw l-għasel kienet pjuttost distruttiva u tapprezza li n-naħar ikun iktar aggravat. Misa għadda jiġi important għal Italja. Iva. Meta? Meta? Ġeneralment meta l-istaġuni fil-rebbija fil-ħarif fil-rebbija ġeneralment. Meta jiġi? Meta jiġi? Meta bella, skużani. Michael semma li lejn il-60s u kol kien xi forsi kmin kienu tagħmel esperimenti, imma il-bark kien fin-90s.
Li ġara kien li daħlet Murtina f'Malta l-Varroa, sewwa għamlet ħerba mis-settur u l-ġenjalità tal-Gvern Malta dak iż-żmien. Tajjeb, qabad għal biex nikkompensa il-naħal għat-telf li kellhom nġibu naħal Taljan minn New Zealand biex jikkompensa sewwa ġifieri nimmaġna li l-azzjoni kienet intended for win. Imma napprezzaw li kontaminazzjoni u genetic wise li għax ovvjament sa u għawek u għamek minn naraw forsi proċessi fejn ħatan Ingliż fan. Sewa. Ġifieri forsi il-maġġor parti saret meta daħlet il-kużina partikolari li għamlet ħerba ma mhux ħerba biss Malta, ta' bejn għamlet ħerba globalment. Ġifieri jekk fil-90s ġiet established bħala subspecies. U fil-90s għadment kienu tiġu portati l-xkunata naħal. Punt interessanti. Għatem samples illi huma ta' qabel il-90s. Ġifieri, aħna il-sample ewlieni tagħna li fuq xi xinija bbażata naħla Maltija illi xorta hija differenti. ċort li differenti. Napprezzaw li qabilha ma kien hemm bottleneck. Forsi jekk intom familjar ma' termini bioloġiċi, jiġifieri illi immaġna, jekk il-popolazzjoni hija ġarna, waħda kien hemm passatur. Sewwa, kien hemm passatur. Illi ġifieri waħda il-ġenetika, il-pool tal-ġenetika minħabba għax minn xi 7,000 immaġinu minn xi 7,000 kaxxi spiċċaw xi 2,000 kaxxi ġifieri mhux ċarta. Minn 7,000 kaxxi spiċċaw 2,000 kaxxa. Ġifieri għas iktar minn 50%. 60-70% illi ħafna minnhom kienu ta' ġenetika Maltija. Issa bissewwa bid-nerwa dawn li kien fadal imma il-ġenetika Maltija forsi xi reżiljenti bħalna persistit xorta. Hija li jekk ikun studju interessanti li naraw li imma nara Maltija fuq xi karatterizzata. Illi xorta l-evidenza hija li kienet differenti xorta. Sewwa. Jek nikkomparawha ma ta' 60s x'joħroġ. Pereżempju. Forsi dak il-ħin xi dissertation u xi riċerka vera tkun interessanti imma. Tajjeb, imma ġifieri hemm il-dirbot hemmhekk ukoll anke fil-klassifikazzjoni tan-naħla Maltija wkoll ġifieri rridu napprezzawha wkoll. Napprezzawha. U rridu napprezzaw ukoll illi minħabba din qerda kbira tal-Varroa bdew mhux passatur qed ngħid l-embut. Skużawni. Bottleneck l-embut mhux passatur. Ġifieri ġifieri ngħid immaġna kellek ġarra sħiħa mbagħad daqqa waħda minħabba il-Varroa għax kien hemm ħafna qiegħda spiċċat bl-embut sewwa. U l-embuti jissinifika x'kien hemm wara mbagħad. Sewwa, għandna ġarra f'daqqa waħda l-qtar tal-embut. Dak very much. Bottleneck. Ġifieri napprezzaw illi għalkemm kienu l studji fl-80s kienu ġast fil-97 illi forsi xi ħadd għalija għamlu xi ħaġa uffiċjali. Apparti il-fatt li xorta, qabel konna nafu li għandna popolazzjoni ta' rasel li hija speċjali. Mela, difa. Jena li jena kassi kemm jiġġommara. Aħna jistna kalli interessati veru il-naħla għax it-klaser, imma aħna kalli jisna mill-lasel. Għax id-dien xi ħaġa prodott li hu ħaldi għal-bniedem. Ġifieri bħalissa xtaqt insaqsik għandu każ. Jekk hemm x'imkien merfuħ xi serpis ma nafx kemm iżomm l-għasel. Għasel naf ta' żmien preistoriku. Għas-sittinijiet u għal-għasel tal-lum. U illi x'ismu l-kwalità tiegħu dak li għamlu karatteristiku li hu tajjeb għal-bniedem. U baqax l-istess. Għax veru għaddejt il-naħla Maltija. Ma kif ibtejt jista' jkun naħla Maltija allura mis-60 għal-90 soka l-għodi kważi nqerdet. Ekku. Ġifieri ma mbagħad jarġa' x'inhu l-iskop tgħid issa forsi nkun daqsxejn bajs, ma x'inhu l-iskop li nirrabbi naħla Maltija mill-Italjana biex imbagħad l-għasel meta inti tanalizzah huwa l-istess. Tgħid li tgħid rasel Malti bajx il-naħla Maltija għandha ċandu ċertu properties l-għasel. Tika ma tkasaq ma jġibux ġibdu l-għasel
Il-Marokka ħani u għek jirintu għaxħantu property su għalxan jarġan ħani għom ħani ġfer bieċa bunta sekk, il-xaxset t-tenew għaw. Mela, Għaxħeddu l-għam property stijaw ferru xel ħelti. yes, Sema veru, mux veru, gimmick, mela. xitaf xnejlek. Ġiex punti li nixtieq taħseb fuq. Sewa, bħala kif taqbattajt. Punti validi qed issemmi. Imma jekk aħna, mela l-ewwel nies, jekk aħna ma nwessawx in-nixeċ kummerċjali wkoll għax fl-aħħar mill-aħħar forsi jekk naħħal rabbina, xi forsi qed jagħmlu daqsxejn flus. Mhux tajb kulħadd jħoss naħħal tajjeb. Jiġi jħossu biss. Eżatt, jiġifieri jieħdu xi prodott minn naħal, jieħdu gost, kulħadd ikun bil-pissin. Imma u da bħala sfida, għalfejn nillimitaw ruħna l-għasel biss. Nista' ngħidlek li min-naħal tal-għasel ngħidu sitt prodotti differenti waħsemmihom. Mela għandna l-għasel. U xinu, tajja qed isemmihom. Issa lejla ma sabajiet. Saqsi. Sekonda. Mela, nieħdu l-għasel differenti. Nieħdu l-għasel, nieħdu x-xema. Nieħdu propolis, nieħdu l-isting tagħhom, nieħdu l-pollen, u Royal Jelly, Rosa. Royal Jelly. Stick, xini. Skużi? Stick. Issa, qed nirrealizzaw li jekk il-vali jennu napplika fuq cancer cell lines differenti, hemm xi cancer cell lines li jaf japplika għalihom. Ġifieri jista' jkun hemm xi kura xi cancer cells. Issa, l-ewwel mistoqsija tiegħi. Jekk in-naħla Maltija tispiċċa, ngħidu għadha, u subajna naħla Maltija tispiċċa. Kif nkunu nafu Palissa maċem riċerka palissa, il-potenzjal, massimu il-potenzjal. Kif nkunu nafu forsi jista' jkun li t-tingiża tan-naħla Maltija, li ovvjament veru naħa tal-għasel imma kif semmew il-ħabib tagħna u hekk kollha. Apprezzaw li huma xejn diversi minn xulxin ukoll. Forsi t-tingiża tan-naħla Maltija forsi għandha compounds eżatti biex tajja xi tip ta' mat. Issa jekk għadha dik ma ħansibuha. Kif nistgħu nirriċerkaw? Jiġifieri l-istess ħaġa fuq il-propolis differenti. Billi s'issa maċaw riċerka fuq propolis li għasel differenti, għata għasel differenti għamel propolis differenti, ma jfissirx li mhuwiex differenti. Fuq il-Maltija m'hemmx, ma nistax nitkellem, imma jidhirli li kien hemm xi studji fuq in-naħla Sqalla. Illi wkoll hija Lapis Siċiljana u semma Sikola. Arnold kien isem antik tagħha, Lapis mellifera Sikola. Lum il-ġurnata nidhom mellifera Sikola. Sewwa. U għamlu esperiment. Sitt kaxxi kummerċjali ta' Sqallija. U ċekkjaw l-għasel. Ir-riżultat li l-għasel il-mod components li fih kien differenti. Issa di possibilment nirreplikaw f'Malta, nirrealizzaw li forsi anke ta' Malta joħroġ li huwa differenti. Imma tisgħat m'hemmx proven black and white li huwa differenti, imma billi m'għandix m'hemmx s'issa evidenza ma jfissirx li mhuwiex il-każ. Tajjeb. Imma immorru oltre mill-potenzjali li jista' jkun li huwa differenti, sewa li anke intrinsiku hemm ċerta valur. Sewa valur li s'issa forsi għandna ma nafux eżatt x'inhu l-valur għax issa ma skoprejna. Meta nitkellmu fuq qasem l-ewwel nies anke f'termini ta' il-valur ta' prodott qasem magħmul minn naħla Maltija f'Malta, naħseb jiena l-autentiċità tiegħu huwa ħafna iktar minn qasel vera Malti għax huwa bil-flora Maltin, imma prodott minn sottospeċi li kummerċjali. Ma nafx, jiena naħseb li hemm iktar valur f'qasel tajjeb li huwa prodott Malti minn naħla Maltija. Sewa ħaġi naħla li tinsab Malta biss. L-ewwel nies. Allura jekk aħna ma nistgħux nikkompetu ma' pajjiżi oħra f'termini ta' volumi, żgur nikkompetu f'termini ta' volumi. Nistgħu nikkompetu f'termini ta' storja. Dak huwa l-mezz li kif aħna bħala pajjiż qed nippruvaw nżidu l-prodott tagħna mhux biss fl-agrikoltura ma f'kollox. Illi aħna għandna l-istorja tagħna u illi jien naf jekk qed ikkomparana mal-Amerika li għadhom bdew dawn l-istorja tagħhom għax twildu l-biera. Jekk wara ma għandna ħaġa li jiġu rawha l-ħaġa stess ħaġa napprezzaw
naħal għasel marbul minn naħla Maltija. Imma daqsxejn iktar għax baħal mill-aħħar aħna naraw il-flus, flus għan-naħal. Napprezzaw li f'dal istudju fejn qed tara. Development, behavior, x'għadna kif nagħmlu. Productivity. Mela, f'dan każ productivity kienu tittestjaw il-produzzjoni tal-asset. Produttività. Nista' ngħidlek illi mela, l-ewwel nies dal-istudju kien minn għalihom illi ħajmur għal xi 5 snin hekk. Għamlu sena u nofs u kellhom jifquh. Għaxiex. Għax, in-naħla ta' Malta rajt. Mela daw l-istudju bdew sikkaxxi u sikkaxxi tawhom l-istess treatment, għalli ovvjament tagħmel komuni baseline, u ħallehom għarrieq. Wara xi sena u ftit, issa n-naħħal kemm ma kienet jagħmel osservazzjoni biss, ma kienet ibaqbas xejn. Wara xi sena u ftit, it-Taljan il-kummerċjali spiċċaw. Kollassaw. Sewa, u l-Maltin baqgħu għaddejjin. Jiġifieri, f'termini mela li kieku jiena naħħal, għara kemm rid ninfoq iktar f'zokkor biex nieħu ħsieb il-kolonji tiegħi. Għara kemm rid nieħu ħin tfisser flus ukoll il-ġurnata u intrigu. Sewa. Fl-aħħar mill-aħħar meta ċekkjaw produttività, realizzaw li ta' Malta ħadu xi 6 kilo tal-argument u tal-Italja ħadu xi kilo wieħed biss. Ġifieri anke f'termini ta' produttività huwa aktar ekonomikament vijabbli biex trabbi ta' Malta, aħseb għadda l-affarijiet kollha li qed nisemmu. X'naħsbu? Hija risposta biżżejjed. Aktar minn hekk, il-Maltija tiddefendi aktar kontra l-Hornets. Italjani qabel evolvit Northern Italy, mek ma kienx hemm l-Oriented Market, issa tira l-Hornets bil-Northern Italy. Issa napprezzaw li kif qed tgħid tajjeb, il-Balta Sonzano l-lum il-ġurnata problema għal kollox. Anka lina, n-nies, imma l-agrikoltura wkoll. Imma napprezzaw ma osservaw. Iva, ma fl-istess ħin huwa migratorju dak u bħalma jiekol in-naħal, jiekol ukoll il-Hornets. Ġifieri, ejja nżommu daqsxejn perspettiva għax ma kaxxa. Skużi? Nabarra kaxxa. Ekku, ġifieri ejja ma nagħtux timbru lejn l-affarijiet u nżommu daqsxejn perspettiva usa li naħseb hija importanti. Għax bħalma jiekol in-naħal forsi u forsi inserta kien hemm xi qata tmur lilgaw jħodd ikollok fiha. Jagħmel ġimagħtejn, tlieta u jitlaqda. Sewa, imma qed jieħu kollu Hornets li f'Malta ma problema wkoll. Għal-Hornets li kont qed tajt, interessanti u rajtajna b'għajnejja. Mezz kif in-naħal jipproteġilu nnifsu hija, skużi, bowling l-ewwel nies, forsi ġieli rajtuha, probabbli xi video tal-BBC li Japanese Honeybee ma dak ikunu. Sewa jiddefendu kontra l-Asian Hornet. Imma l-istess konċett. Sewa. U nkun id-dar mor waraw l-istess ħaġa. Jekk jinserta jidħol il-Balta Sonzan, idawru, jorf temperatura u da miskin jinqela. Sewa, bil-balmu ta' naħli kunet. Imma mhux biss. Mezz kif in-naħli proteġilu huwa billi mela ħallu kaċċa tan-naħal sewa, kaċċa tan-naħal jagħmel fetħa minn fejn jidħol il-ħoġna. Issa, jekk dik il-fetħa hija kbira, tapprezza li n-naħal ħajkollu nqas kontroll fuq xi jbieħel u ħiereġ. Jekk għandu nqas kontroll fuq xi jbieħel u ħiereġ għax il-fetħa hija kbira, jista' jkun illi jidħollok xi Balta Sonzan jagħmilha kelma. Allura x'jagħmel in-naħal Malti? Jaqbad jibda jissiġilha bil-propolis u jibda iċekken l-entratura. Għax hemm mod jien hawnhekk għandi bib hawnhekk wieħed u għal kull wieħed ngħidlu sma' ticket please, ticket please, ticket please. U hemm mod jekk ħanagħmel iħalli l-bib miftuħ meraħ u jidħol meri. Ġifieri dik hija adattament naturali rajt bajnija jiena stess ġifieri li għandu n-naħal Malti. Illi issa vera il-problema tal-Balta Sonzan mhux ħabissu fek ma jkunx azzjoni nazzjonali, ġifieri jien nista' nkun naħħal immur noqgħod daw tad-dubbien u imma għal kull waħda li tiġi jiġu 10 irdu kien hemm inizjattiva nazzjonali illi u Malta għandha vantaġġi li jaħdmu jiżżajr, mhux għandu bis-sens please. Jgħidu bis-sens, ħanibirizzawha, għandna ċans, mhux qed ngħixu jien naħseb l-Awstralja. Ġifieri hemm potenzjal l-affarijiet, ma kultant m'hemmx irrieda.
Sewwa. Jiġifieri anke f'termini ta' Hornets u tal-affarijiet jaqbillek illi trabbi n-naħa Malti, jaqbillek għax literalment ikun ta' rasel. Dan imrobbi iktar minna l-Maltin sewwa fl-abitat Malti għax involva ħafna iktar minna f'Malta. Kważi kważi naf każijiet ta' qed jiġini f'moħħi wieħed għawdex partikolari. Kont mort ittestjalu ħadd xi kampjun qal li isma' nafx ikun xi hemm tant nara xi nimgħu naraw. Possibbli għadu jien raħ jisma' xi. Dik kien Taljan ngħidlek illi mhux kien jispiċċa qabel it-tabta għajnejn. Għax mhuwiex adattat għal kundizzjonijiet Maltin, dak minn għalih li qed x'imkien taħt qalbi. Miskejn. Imma hekk huma l-kundizzjonijiet, pereżempju kun qed titkellem ma' naħal barranin. Il-fatt li n-naħal tagħna huwa attiv is-sena kollha, n-naħal tal-għasel huwa attiv is-sena kollha, n-naħal tal-għasel Malti huwa attiv is-sena kollha, x'Malti ma jemmx snow. Tajjeb, id-drabi meta ma jkunx attiv, meta tkun ix-xita meta jkun ħafna riħ. U meta jgħidu ħafna riħ. Diskutajna wkoll fil-kors għax hemm studju wkoll li jgħidulek ħafna riħ u mbagħad tirrealizza li hemm dokumentazzjoni wkoll ġifieri ta' li meta jkun hemm light breeze fid-dokumentazzjoni li ssib u l-evidenza xjentifika jgħidlek in-naħal ġenerali jaqaf jgħaddem light breeze. U f'ta' Malta ssib evidenza li jkun hemm riefnu. Jgħidu u jgħu meta jkun riefnu ovvja jgħaf għax li fħajtiru f'feta l-lum. Ma perezza li anka rief jekk tagħmel pura rief daħajjielu ma nagħmel ħajqa. Sajja ma jkunx bħal xi ġimagħtejn ilu għaw hurricane heavy jew x'kien jismu sewwa. Kollu swaq anka ħna Jiġifieri anka f'termini ta' intrigu, f'termini finanzjarju wkoll, u finanzjarju mhux biss il-prodott li qed finali, imma anke l-ħin li qed nagħmel biex insegwiha. Irrid nitimgħu jekk forsi għax ġieli ġew staġuni ma biex-xita ma kienx xwart jkollhom bżonn titimgħu. Jekk ma jkunx naħal Malti ovvjament hemm iktar intrigu u iktar flejs. Illum il-ġurnata kienu xogħli, eżempju, jiġi ċirkostanzi bejn naf il-gwerra fl-Iran issa. Daqqa waħda kollox. Sewwa ġifieri. U sluża tajba wkoll sluża tajba wkoll. Dejma li tkun mhux kummerċjali għax ma nispiċċaw għaddejjem. Mela, ħares l-aħħar kważi sessjoni għax wasal ilhom ukoll biex imorru u din kważi magħmula bħala teaser session sewwa. Teaser biex nqanqlu xejn ta' kursita fikom ukoll għalli tiskopru iktar. U jekk li wkoll anke forsi tgħinuna bħala fondazzjoni u anke forsi quddiem tkunu parti mill-korsijiet li aħna nagħmlu. U jekk le, ma jimpurtax ix-xwara kollox il-tkun naħal mhijiex argolat. Sewwa. Imma li jkollok xejn għalfejn anke forsi tfanqax xi diskussjoni bejn familjari tiegħek u l-bib tiegħek ta' waliskom. Daqsxejn spjega qasira fuq is-struttura ta' xi tan-naħal u nagħmlu l-aħħar topic u nikkonkludu. Issa dik asmet hawnhekk ikun il-Burunda u isfel, il-biċċa t'isfel, u il-Burund ikun hemm il-familja qiegħda tikber li tiġibha dbin jitimgħu żgħar, imbagħad isem bħal farfett. Imma kollox ġosel waħda mir-reġina il-bit ġosel, jiġu jitgħu hemmhekk, jiddulu, jgħotem u li kan ġej. Timber jagħmel fostqa, indulu issir naħla, miratu tal-ħolqien, Proċen naħra żgħira ġiewa kull sajs. Imma da bil-benejdu l-għada fil-tejn. Dik fil-biċċa tisir. Mbagħad ikollha l-pollen biex jieħdu n-nettar, biex jieħdu l-proteina għalli għadu l-ikel u l-għasel fuq. Mbagħad il-fuq ħalli jkun il-ġint. Il-fuq it-tieni kaxxin mela jgħasel. Per eżempju bħal din għandha t-tiru it-tielet kaxxu ma' vojda biex just in case biex jekk din waħda tindela bil-qasel il-kollu u l-kollatem minn fejn iġib u jista' il-polġin sieħet qasel fit-tien il-kaxxa. U l-qasel kien juża qasel ma mhux għali li jagħmel u allura aħna bħal speċi qegħdin nissilquh meta niġu biex noħdulu l-qasel. Mela, ħbib. Ma nafx rajtu fuq ir-reġina kien hemm mal-kamra. Dik bondieret kienet tas-sena 23. Ta' 23 kienet dik ta' 23.
il-naħħala biex sadija minn jemra u minn memriex, il-naħħala biex jiftakar tal-matena hija reġina, ġiri jimmarka. Sewa se jimmarka hemm kodiċi sewa, konvenzjoni ġeneralment kulħadd da, milli jekk is-sena tkun tispiċċa bil-wieħed jew bis-sitta, ġifieri mill-ġejn ta' dis-sena qed jiġu markati bil-abjad. Sewa. Insomma, hemm il-kodiċi jekk bis-seba' jew bit-2 jew bis-7, bl-isfar, bil-aħmar, bil-aħdar u bil-blu. Sewa. Issa, il-naħal jiġi kasti differenti, jekk kasti jgħulhom kasts illi jista' jkun jew ħaddiem dak in-naħal kollu li tara qed idakkal dak kollu ħaddiem. Ir-reġina tajjeb żgur xi darba smajtu bil-Queen Bee, sejjeb x'qed ngħid tal-Beyoncé. U id-drums li huma rġiel sewwa. Dak huma tliet modi kif jiġu naħal sewwa. Issa, in-naħal ovvjament jiżviluppa minn bajda hija metamorfosi sieħa u jmur xumma tal-għallu tan-naħla, ġifieri dak huwa proċess fejn nifsu. Sewwa. U qed naraw frame b'apparijiet differenti tal-li jsibu fil-frame tan-naħla sewwa. Hekk hawn l-għasel li għadu mhux ikkeppjat għadu qed jiġi maħdum biex ngħidu hekk sewwa. Fil-fatt taraħ għadu likwidu. Għax tapprezzaw li jekk ikun likwidu, jista' jkun li jiffermenta. No, mhux twitch, għandna ġieli nħallu xi talenti. Xi affarijiet barra, speċjalment tkunu xarbin, jiffermentaw. U l-istess ħalli biex jipprevenu dawn l-affarijiet milli jiffermentaw, mela allura jnaħħulhom il-likwidu. U mbagħad jikkapjaw sewwa. L-istess ħaġa waqt il-pollen, fjuri differenti għandna pollen kulur differenti, mela għandna kulur differenti, sewwa. U mbagħad għandna id-dub ice, il-brood. Il-brood, kont qed ngħid jista' jiġi bajda, jista' jkun larva, jista' jkun bufa, dak kollu ma' sewwa, id-dub ice. Per-eżempju, għak naraw queen cell. Bil-mati jgħura beżdura ta' reġina. Beżdura. U għek qed naraw jisom il-eżant il-barra jisa ta' il-rotunda ta' mosta, kull waħda zaħir, ma' mux Dagu ma' drums ta' meta jkunu għedin fil-posta. Sewa. Fil-posta il-pupa. Sewa. Il-pupa mux id-dol, sewa differenti. Mela, l-aħħar sezzjoni anke l-arfin tagħkom ukoll għal-tkunu tafu anke għandha fondazzjoni ta' xi ta' minn fejġi. ċert. Aħna sawwana fl-2023 sewwa ġejna stabbiliti fl-2025. 24, skużawni. Meta kisbillaw konna naħdmu ħadd biex nippruvaw din in-naramanti għandu aktar kretu u status. Kienet inizjattiva tal-fondazzjoni li konna bdejna biex din-naħa li għandejna tal-pajjiż tagħna. U wkoll inizjattiva l-annimali oħrajn ta' jiġifieri li huma endemiċi jiġifieri kollha l-ewwel tagħhom jiġifieri ma rridux nixħlu li n-natura kollha importanti tajjeb fil-qasam naturali kulħadd għandu l-rwol tiegħu u dejjem kważi huwa l-bniedem li jbaqbas u jirrovina u dik il-problema. Fost l-ħajn napprezzaw li n-naħla Maltija sfortunatament kienet ħadem. Medda minn il-kontinuazzjoni tal-ġenetika li l-iktar ħaġa li tikkonċerna sewwa. Għamilna l-fondazzjoni għamilna l-inizjattiva tajjeb tal-Inset Nazzjonali. Konna bdejna għax dejjem il-limitazzjoni li konna naraw dejjem l-iskużi tal-liġijiet li ma ħallniex għal mill-ewwel u mbagħad sebgħu tal. Sewwa. Allura biex nindirizzaw konna ħriġna studju legali, sewwa mal-Fakultà tal-Liġi tal-Università u kien diversi modi kif dan l-inset endemiku kien ipproteġuh. Fost oħrajn kien diversi modi sewwa illi bħalma semmejna l-invasive species għal-flora u fauna u semmejna minnhom il-pjuma u semmejna il-kasserol u semmejna il-false pepper u kollha kollha l-invasive species. Għax huma ta' dannu għall-flora Maltija. Imma wkoll naħa barrani tal-għasar huwa dannu għall-ġenetika kontaminazzjoni tal-ġenetika naħa Maltija. Ebu, illum il-ġurnata nafu li kollox huwa bbażat fuq il-ġenetika, kollox minnu jaħroġ kollox, u ħlejqa ħaj kollox ma jaħroġ minnha. Allura jista' jitqies bħala isma' dawa invażiv għax qed jagħmel ħsar.
Mezzi ieħor sa jagħmlu il-gvern jagħmel projbizzjoni dawn huma mezzi kif minn dik l-istudju reda li moħta ta' tajba għalina. Naħmu fuqha. Ġifieri ma homx xi darba fil-għodu kelli xi ideat, taf xi tkun idea u simgħu din. Le, kollox kien ibbażat fuq dak l-istudju sewwa. L-istudju li konna minna. Illi permezz ta' notice mill-era li jkun hemm projbizzjoni fuq il-portazzjoni tal-naħal tal-għasel. Ikun hemm protezzjoni avviż ta' protezzjoni lejn speċi u id-dikjarazzjoni bħala speċi nazzjonali. U din billi toħroġ minn il-liġi by the way. U li rajna li jekk nagħmlu dik kważi kważi nobtu kollha. U għedna jagħmel morru nippruvaw għal dan għal għax jekk nagħmlu dik ħanobtuhom kollha. Sewwa. Għax jekk in-naħla Maltija tkun l-insett nazzjonali, jkun qed nipproteġu l-abitat tagħha. Hija importanti li kull flora u fauna nazzjonali f'Malta, il-gvern huwa obbligat li jipproteġi l-abitat tagħha fejn toqgħod. Sewwa ġifieri jekk qed ngħidu qablu, il-gvern huwa obbligat li jipproteġi fejn jagħmel qablu. Suppost. Jew għall-bużaq li jgħix fil-Mas tal-Mastru, mela l-gvern huwa obbligat li fejn jagħmel il-bużaq li hija ħuta nazzjonali. Sewwa. Jew sekk il-Mediterranean Cliff xejn tagħmel fil-Mas tal-Mastru. Mela l-gvern huwa obbligat li anke fejn l-abitat li da jipproteġiha. U l-istess l-dumijiet ekkanneril, tajjeb u għal-kolla, bidnet il-bahar, li u kotta għamma l-istess postijiet tal-affarijiet. Firdaw l-applikaw għal kull fora fauna. U l-idea li kienet l-insett nazzjonali kienet li jisma, jekk issa naħla Maltija ħantuwa tal-istatus iktar, mela ħasir iktar resilienti għax ħanif u issa, għax kull darba li kuna introduzzjoni ta' naħal minn tal-asa minn barra minn Malta, bil-kontaminazzjoni tal-ġenetika tirriżulta f'ġenetika Maltija li qed tintilef, x'mhux qed tintilef. Għax qed tiġi replace minn ġenetika li hija barra minn Malta. U barra minn Malta mhijiex adattata għall-kundizzjonijiet Maltin u dik hija problema. Għassa tkun tibda tkassib il-kampa imma u supply biex inti issa fuq kollox Dik hija xi ħaġa li naħdmu fuq bħala fondazzjoni għax aħna nixtiequ li kwalunkwe ħaġa li qed nagħmlu tul fondazzjoni ssir xi ħaġa nazzjonali għax issa side note saret insett nazzjonali għal Maltija hija l-insett nazzjonali. Ġifieri issa l-gvern għandu obbligu li jipproteġiha, imma nagħtuha step by step. Jew ma naġrux. Mela, għax hemm fost appuntati, sa ngħidilkom. Mela, l-għala Maltija jekk ħassir l-insett nazzjonali ħass tkun iktar reżiljenti. Naqblu għax mhux qed tiġi ġenetika minn barra li mhijiex adattata ġelli Malti. Tajjeb, hekk irridu aħna. In-naħħala ħajkollhom issa rwol ġdid tal-gwardjani tal-insett nazzjonali. Allura ħajkollhom iktar kważi status aħjar. U bi-status mhux ġast tal-kirjenza jew ċertifikati u għandna hemm iktar possibilment aċċess għal riżorsi, aċċess għal fonti. Issa jkun iktar responsabilità wkoll. Hija wkoll iktar responsabilità wkoll. Illi ġifieri dak li jkun illi forsi jkun irresponsabbli mbagħad mill-banda l-oħra, ġifieri dik bħal huma reversal. Naħajja favorik għadhem kontent ukoll. Sewwa. Mela, tippromovi sforza usa ta' konservazzjoni xi qed ngħidu kan proteġu mela l-abitat tan-naħal mhux tan-naħal biss qed nipproteġu, qed nipproteġu tan-naħal kollu għax naħal l-oħrajn hawn importanti b'dakkara sewwa. Qed nipproteġu l-abitat tiegħu wkoll indirettament. Sewwa. Tkellimna fuq li jżidha fil-valur tal-għasal Malti. L-għasal Malti mhux biss ġej minn għaxijiet f'Malta, flora Maltija, ma wkoll minn naħla Maltija li endemika. Kważi li l-iktar sottospeċi rari tal-naħal tal-għasel. Għaxiex. Għax Malta fl-erja tanti żgħira. Kważi naħseb li l-iktar waħda rari. Ġifieri għax istorja tara għal biċċa xogħol, għal xi preċju. U fl-istess ħin issib ukoll naħal Maltin li jrabu naħla Maltija li ma jifvalutawx biżżejjed l-għasel li jbieħu. Ġifieri sfortunatament. U l-konsumatur huwa żbar biżżejjed jolmoħu biss il-prezzijiet u daqshekk għandna importanti. Għax jien forsi nista' nġibilkom hawnhekk għasel li jidher jisu bed. Imma konxi mill-fatt li forsi dak l-għasel huwa ultra filtrated, ġifieri qas biss hemm traċċi ta' polinġu fih, ġifieri qed inneħħu riżorsa minnu li nistgħu nibbenefikaw minnha bħala nies bħala saħħa, konxi aħna bħala konsumatur bħala affarijiet jew le. Jew naqgħu li sabiħ. Mela,
Simili wkoll sforzi użu ta' konservazzjoni qed naħa Maltija karizmatika, naħa tal-Asi kollu karizmatiku sewwa. Allura hemm sforzi użu ta' konservazzjoni u jekk ma smajtx bil-Mason biha u daqs kemm hawn biża u hekk fil-Gżejjer Maltin żgur smajt bil-ħanibi. Sewwa, allura tista' tixpruna aktar konservazzjoni. U ovvjament, fl-aħħar mhux l-inqas minħabba dawn raġunijiet kollha s-settur tal-agrikoltura ħajkun iktar sostenibbli. U sostenibbli mhijiex biss mill-green buzzword sewwa. Sostenibilità hija xi ħaġa li ħadd tkun l-stakeholders ħajkun sostenibbli wkoll ix-xogħol tagħhom sewwa anke fil-produzzjoni li wkoll. Imma wkoll anke bħala konservazzjoni ta' dan l-insettendeħ. Issa, napprezzaw illi f'did-dikjarazzjoni kien hemm jiġifieri diversi artikli, jekk nistgħu mmorru waħda li tkun speċi salvaġġa li ġa Malta biex napprezzaw isma' bih billi n-naħla Maltija li semmejta dal-għodu biex kemm naraw is-sessjoni tal-kors. It is beekeeping għal raġuni. You keep the honeybees ma daw biex jifettilhom. You just keep them. Tipprova tagħmilhom l-ambjent kontru hemm jista' jkun għalli tibqgħu għandek, imma dawn mhux domestikati. Sewa dawn. Il-kaxxa mhijiex tiegħek. Eżatt, prosi. Il-kaxxa biss tal-injam. Il-bija u tagħhom. Sewa, ġifieri tajbna hemm distinzjoni. Insomma, hemm diversi artikli li biex tkun ikkatalogizzata l-istat nazzjonali u kollha tilqothom sewa speċi selvaġġa endemika tal-iktar, speċi ta' importanza partikolari minħabba l-interess xjentifiku u biodiversità kollha tilqothom. Speċi li għandu konnessjoni speċi kulturali. Bdejna biha. Speċi menta, possibilment estinta, oħra. Speċi karismatika, kollha. Speċi li għandu potenzjali jkabru l-interess ħarsi tal-bija, kollha. Speċi li fl-għamma kompetenti fuq kriteri relevanti sim. Ġifieri jisma' kienet kandidat tal. U fil-fatt kienet ġurnata pjuttost sinifikanti għalina. Kienet flagship initiative li konna timmexxu aħna minn zero ġifieri. Konna l-ħaġa li għamilna konna bdejna biha b'mod tajjeb. Fondazzjoni li niftet mixxej u f'daqqa waħda b'eżekuttiv ta' 3 nies u f'daqqa waħda tnagħmlu dik xi ħaġa nazzjonali fl-24 ta' Settembru 2024 sewwa. U dawn konna tant ferħanin li di issa fl-aħħar issa saret l-insepp nazzjonali. L-insepp nazzjonali li issa nibdew ovvjament issa bħala pajjiż iridu nibdew nieħdu passi biex nipproteġuha, nipprevenjuh mill-kontaminazzjoni biex dik l-imbirka sostenibilità naħdmu għaliha. Imma, fett li nammorru naraw din legal notice illi kienet għal. Sewwa, illi kienet tiddikjara li l-ispeċi nazzjonali, l-insepp nazzjonali ġdid huwa n-naħla Maltija. U fuq mill-artikoli, xejn, antik termina. skużi, Xdid xejn, antik termina. ekku. Għalina kienet ġdida, għal u għalina d-dikjarazzjoni kienet ġdida. Imma, fil-legal notice tistgħu jkollkom x'tagħmlu ta' ma tkunx tistgħu torqdu. Avviż legali su 3 ta' 2024 by Ben, tistgħu taraw miegħi wkoll. Il-paragrafu ċe ta' regolament 8 ta' regolamenti prinċipali koċ lingwa insomma burokratika sewwa. Il-biċċa għedna issi, sewwa li tipprevjeni introduzzjoni, tikkontrolla jew teqred dawk l-ispeċi għalien invażibbli jistgħu jieħdu l-ispeċi nazzjonali, ġifieri għall-kuntest. Jien ma nistax naqbad. Il-qabru hemm wieħed jixbus għalija. Ma nistax naqbdu nġibu f'Malta. Għax ta' huwa sottospeċi wkoll. Jekk nġibu f'Malta jibda jien mal-qabru ta' Malta ejġ hybrid. Ma nistax nagħmel il-biċċa xogħol. Għax ikun qed nikkontaminaw il-ġenetika. Sewwa, ma nistax nagħmel. L-istess ħaġa jekk hemm minn għalija xi wieħed il-baħar oħra x'imkien vera tixbaħ nsejt bħalissa l-pajjiż, imma x'imkien fil-Mediterran hemm xi oħra żmien. Ma nistax naqbad minn dan importa minnha. Għax din ħankun qed nirrovina il-tajjeb. Issa, mela, għall-ispeċi kollha li huma flora u fauna Maltin nazzjonali japplikaw l-affarijiet. Għal-busa, għal-meri, għal-widna il-baħar, għall-arar, xetin għalli. Għabru semmejtu, għal-qabru koll. Għadaw għal-ħamsa japplika. Din biċċa xogħol tal-invażiva u tapprezzaw li għal-ras il-invażiva għax
jirovina l-ġenetika. Tipprevedi introduzzjoni di kontrolli jew dawk speċi għalien invażivi li jistgħu jgħidu l-ispeċi nazzjonali. Diment li tali miżura ma jeffettwax mod ħażin kwalunkwe speċi użata għall-agrikoltura. U tibda tagħmel dan l-oħni tirrealizza li mela l-agrikoltura hija naħar tal-għasel li hija speċi. Ġifieri jiena qed ngħidu li n-naħa Maltija li hija sottospeċi ta' Malta endemika. Qed ngħidu li hija endemika. U aħna tajniha l-isem li hija l-isem nazzjonali. Ma kważi kważi ta' parsi. Għax fil-biċċa iktar li tkun tagħmel id-differenza, iddeċidejna aħna li ndaħlu sentenza biex ma tkun blok regoli kollha li se ngħidilkom tal-ħala proġett preżent. Għan-naħa Maltija ma jgħaddux fis-sieħa. Mbagħad tiftakru daw kollha xorta jibqgħu japplikaw, imma naħla tal-għasel Maltija aktar eżempju reżiljenti. Settur tal-agrikoltura jew iktar sostenibbli. Id-dispeċina spiċċaw daqsxejn fuq nota daqsxejn negattiva, ma sfortunatament dik hija sitwazzjoni. Dik hija sitwazzjoni li għad naraw llum il-ġurnata sewwa. Aħna bħala fondazzjoni qed nagħmlu l-ħajja tagħna biex nippruvaw kemm jista' jkun inġibu l-aġenda tagħna ħala Maltija li ħadd tkun intaffettwa mhux biss lilna bħala naħħala ġifieri li nħobbuna ħala Maltija ma l-settur kulturali kollu. Ġifieri jekk tqis li hawn 300 naħħal nirreġistrat. 300 pjuttost subsektor li huwa tal-agrikoltura li huwa pjuttost numeru sarna Malta sewwa. Apparti li minnu l-agrikoltura nistgħu nieħdu wkoll dik xi ħaġa iżjed kollu li tkellimna llum. Tajjeb. Grazzi tal-attendenza tagħkom naħseb morna daqsxejn over il-ħin li tispjaċini. Dobjem bdejna daqsxejn tard. Il-ġimgħa d-dieħla nkun qed nagħmlu wkoll sessjoni simili għal di ta' ġifieri sija kollox. U relatat mal-Mart, pereżempju, li ħafna ħadsira wkoll ġifieri dak li jkun forsi għandhom xi jekk jiġu għalija biss ukoll ħajtagħmlu xi ħaġa. Tajjeb. Din hija sensiela ta' tliet laqgħat proprja. Ġifieri għandna waħda l-ġimgħa d-dieħla, mbagħad għandna waħda xi sibt ieħor ma' f'April ta' ġifieri. Tkunu interessati ovvjament napprezzaw jekk il-portfolio jagħmlu tajjeb bħala fondazzjoni. Jekk tridu wkoll għandna xi figollini żidnilhom kont daqsxejn għasel u wara tal-petali wkoll, ġifieri għasel ċenta nasib motiva. Bil-karattru li krejajna ta' Katerina, għax ovvjament rridu nikkonnettjaw ta' xi ma' tfal, eżaw ma' ġenerazzjonijiet imis, allura tal-karattru Katerina illi tfisser ukoll pura Katerina, għazimna l-Santa Katerina għalhekk tajjeb hemmhekk ġejja ma' niferiġ tfisser purità. Nixtiequ li naħa Malti reġgħet tkun il-naħla proprja. Tapprezzaw li għamilnija bil-kannella mintom issa li ġejtu għadilla, tapprezzaw li propja naħla Maltija waħda sewwa sewwa. Ma biex insidu għana kulur, tajna xejn ta' kulur tajjeb. Biġġortu għes, u mhuwiex isfar. Tajjeb, mhuwiex isfar għax bajt naħal Malti il-koloriti kompl-isfar, kusetin komplesija jena. Ma jien ovvjament. U għana xie prodotti u kollu ħrajn, taġveri tkun interessanti xaħsel u koll il-munita u koll ta' naħamatija u koll jgħam kommemorativa, ta' tujura ma' kommemorativa. Ġifri morris tixtu bija s-isparġan. U għanka xie kieċin settidi u legal pens. Iva. Shortly, dal-ma kell esperienza xra. Naħħal inti, perfect. U li kalla nagdi u matwar xil-realizza xistajt għamla ħjar. Norbot bi u għal kemmu l-esperienzi ta' kem sħabi, jien tengod ma tanċ kadi, bi kolla klingwit ma' neighbors, Iwa. ċafla l-post il-kaxxi għek. Issa, legal-wise, nafrin sa' polizija ġabulu ma' għadma kellu t-xie. Fl-aħħar mill-aħħar inti qatt ma tistgħux Eżatt. issib evidenza ta' min kienet innaħla li ġiet niksek, għax forsi kienet mhux tiegħi tal-ieħor ta' jew għar. Napprezzaw li f'Malta huwa pajjiż żgħir, kulħadd jirfet fuq is-swaba ta' xulxin. L-idea li qed nippruvaw mexxu ta' fondazzjoni huwa ta' kollaborazzjoni, għax napprezzaw li jekk jien ħanati b'satem fil-roti lilek, qatt mur ħażin inti ħamur ħażin jiena. Tajjeb. Maludik, forsi għas-settur agrikolturali, forsi anke agrikoltura, forsi anke l-Malta. Hija xi ħaġa ġdida. 2026 tal-affarijiet li qed ngħidu kollaborazzjoni hija xi ħaġa ġdida. Forsi.
Ma dik hija l-prinċipju ta' fondazzjoni li dak Interessant fuq affarijiet li għam kif qed naraw li jista' jkun hemm xi forma li jkun reverenju dak li tkun nixtieq. l-hemmhekk qed nipprovaw naħdmu. Tina waħda jekk hemm xi metodi tal-mod ta' kif iżommu fil-kaxxi mhux fil-mod li jiġifieri biex niftehmu li huma forsi jkunu iktar favorevoli għal matematika milli żżomm naħli Italjani li naf li sajjek imma qed ngħidlek għax naf li Allora, qed jipprova sistema biex xi differenti. Ivi, għodi, l-mġġorta ma' uxie ċerka fuqa. Sawax, apprezzaw li għaw kaxi differenti għal. Ma qed jipprova Għal-marti, ma. Għal-lejzet ħajf, għandi bagħet. Ftemna. Imma, Wara, xejn, għalli nistanejt, għara. ma nistaqsik Sejk, u għal għajton bejk. kiex aggressiva jekk hemm xi ħaġa. Jista' jkun forsi kondizjoni li jtjen tafruvaw, qed nitfaw fija forsi mi jistaqsik favorevoli, diffiċli ngħidlek. ċaġa pratika ovvjament, vera huwa naħal ma jkunx ċaġa li domestikata, ma la darba tiġi biex trattar. Ovvjament inti dejjem tieħu minn naħal li huwa favorevoli, ġifieri element ta' artificial selection dejjem ħajkun hemm sew, għax fl-aħħar mill-aħħar xi daqsxejn kontroll igonna, ġifieri dak li jkun jekk forsi jkun qed ikattar kaxxi li huma daqsxejn inqas aggressivi, forsi jidu daqsxejn iktar Maltin. Jgħamlu daqsxejn iktar għasel, għax mhux ħamur inkattar minn kaxxa li ma tagħmel xejn għasel. Tajjeb, ġifieri hemm dawk l-elementi naħseb li huma pjuttost naturali. Bħalissa liġi jekk jidħol fejn xi ħadd jiswera il-Bible ħajkun Issa dik kienet toħroġ minn xi liġi oħra li hemm ta' natura illi nsejk bħal-issaġ daw kollha leġislazzjoni sussidjarji imma toħroġ minn xi liġi li jgħidlek illi kwalunkwe flora u fauna endemika illi għandna hija protetta bil-liġi mod awtomatiku. Jiġifieri teknikament jekk hija mort tibqa' il-bajgon. Ma nafx fejn tisfal fil-liġi. Fl-istess ħin imma f'termini ta' liġi peress li daw kollha joħorġu mill-liġi ambjentali ma naħsibx li ta' taħt il-kodiċi kriminali. Sewwa ġifieri sa penali ta' sal. Sewwa. u l-iktar kastig pereżempju anzjan mhux qed ngħid għax sena kollha. Ma kif xi ħadd jaqbdu biżaraw l-Bible. Ma tmur tiġbdu għal xejn. Ġajkom. Sfortunatament, ikun nuqqas tarfien ukoll. Nafu x'inhi differenza bejn naħla tal-għasel u sunsan. Kollha kundizzjonijiet li sfortunatament nasbita magħhom li kollek ma tiġbor il-fejn. Apparti għandikom direġġa b'diġbor il-fejn, l-arja li jsibu Issa, però hemm metodi għax dak kull ma tibdillu reġina. Issa ovvjament imma hija xi ħaġa li mhux ħanejlek ħassirada jien nixtieq il-ment dejjem maqsu. u żgur mhux forsi ta' ma ħaġa biġib l-oħra xejn ma jġib xejn. Tiddum tibki u titkarra biex tibgħu xi ħaġa ġifieri rajni għandu l-fondazzjoni imma diventi li tkun jgħid fis-soq il-bażi tkun qegħdem naraw li quddiem tkun qed nippruvaw nagħmlu termini prattiċi wkoll. Aħna nixtiequ li dawn l-affarijiet isiru mill-gvern. Għax kważi issa għandu dmir li jagħmluhom il-gvern jekk verament qed ngħidu li l-Gvern nazzjonali u forsi għal forsi l-framework li aħna nibnu flimkien. Jieħdu l-gvern mod automatiku, jekk ikunu għamilna dik aħna bħala fondazzjoni nistgħu nxogħlu. Għax kważi l-objettivi tagħna jkunu mill-ħojjin. Sewa ma' dimenti li ovvjament nagħmlu tisma' medda. Għawek fil dan dawn naħseb. Tajjeb għal għandna ħadwajs nbejlejna ftit. Grazzi ħafna, grazzi kulħadd, għandek ħafna. Grazzi għalli ġejtu għadd naqgħu s-sibt. Grazzi ħafna, sa' s-sibt għalli jaffru. Għamiltu. Iva, le, affarijiet li nagħmlu mill-qalba. Affarijiet nagħmlu mill-qalba. Grazzi ħafna. Issa, għanet fil-live stream? Għad kelkom forsi xi diskussjonijiet intqajtu ma' inti semmejt, intlek naħħal.